Għarġajt l-ura bil-mod biex nġibu fil-range tijaj u inti ħedqa ta' ponu tal-lajtu fuq il-majda. Fil-66 sir champion ta' Malta. El-fruħet jistennew barra biex jaraw t-ġielet. Nofsa karwin biex tidħol fring ma' raġel jgħol. X'jaddilek minn moħħok? Għalli jek iktaraħ aħjar minnek, xin l-ampina, flokt murali ħajja ġriħdajna. Dak id-dwejja li kien qabdek wara li tlift. Ejju. Dan miegħek? Nirdefaw najdu kemm mal-buzz. Mil-wahda neħibu t-nejn. Nifmux dwar x'qadrednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Mela, tlaqna. Fi studio mellu mandi leġenda assoluta Berto Camilleri u għawet mill-ewel boxers Maltin u għet mill-liprem żgur għet mill-aktar ben marufin f'dan il-pajis. Ma Berto għanitħaddu dwar il-karriera fil-boxing tijaw, għanitħaddu dwar l-istoria tal-ġim tijaw fej li kont frekwenta anka jien. Berto għamil u kien bouncer eħx li l-en minn xtutna fej għamel ħafna avventuri oħrajn li ħan ismaw dwarhom. U koll ħan itkellmu dwar il-biografija ta' Bertu, il-familja ta' Bertu. Insomma, bla dubju xaħat li eħx daqstant avventuri fajtu għandu ħafna affarijiet interessanti x'jaqsam magħna. Jien entuzjast ferm ħerqan ferm biex nsir nafu dejjem aktar mill-qrib minn kelli l-Bertu Sajl li nafu saħta 30 sena jidirli bebet ieħor. Qabel ma nkomplu nfakkar li għaw numru ta' kumpani li joġobhom ikunu ta' għajnuna għal dan il-podcast u li huwa permezz tal-għajnuna tagħhom li dan il-podcast jista' jkomplu bil-missjoni tiegħu. Dawn l-azzjendi huma il-Maple li jipprovdulna wkoll sourdough għalija u għall-patruni miġbura hawnhekk. Grazzi wkoll l-Apex Media tal-li għajnuna bl-SEO, grazzi lil Kutriko, il-Garmin kif ukoll il-Leacaps li waslu lili, il-Mistieden u ħut mit-team, Vinja Capricci, grazzi l-Angela Aquilina, Derek Meets kif ukoll il-Quick Fix u l-Browns illi nfakkar li mal-għażla wiesa ta' servizzi li jipprovdu wkoll Food Intolerance Test, li huwa test sempliċi immens li b'naqra ta' tingiża, naqra dem, jispjegaw lek jekk intix intolleranti għal ċertu tip ta' ikel li jaf qiegħed jinterferixxi b'xi mod mal-kwalità tal-ħajja tiegħek. Għal daqsant nirrakkomandah immens. Patreon.com/John Mallia, l-iskaluni huma vari u għal daqstant speċa musawt nidħol f'kull dettal ta' kull skalun differenti, imma waħda mill-opportunitajiet hija li tkun hawnhekk ġewwa l-istudio fejn ikun hawn dejjem sens kbir ta' komunità, ikun hawn l-whisky għaddej, il-birra, eċetera, eċetera. Insomma, hawn vera atmosfera sabiħa u jekk inti tixtieq tkun parteċipi f'din il-komunità tkun qiegħed hawnhekk patreon.com/John Mallia. Dak kollox minn għati għalissa, art laqna issa jien u Berto Camilleri. Kif aħna Bertu? La ġajna u rajt ju. Vera pjaċir tiegħi li għal darba nilqak jiena, is-soltu dejjem tilqani inti. Anti thank you tal-istudentuni ġifieri għax rridu jistednuni jisni għan għamil xi ħaġa kbira biex niġi għax dejjem il-ġim jien. U l-ġim jilqa ħafna nies. Ma kienu madwar 80 jew mija kważi kuljum is-6:30 fil-ħodu sa d-9 fil-għaxija bis-sibt u l-ħadd kollox. U ilek għaddej 41 sena, ġifieri min jaf kemm l-eluf ta' nies ġew Bertu. Dejjem jinbidlu, ġifieri kien hemm 100 regolari ngħidlu, meta l-oħrajn jinbidlu. Però meta ġejt għandek bdejt nara ħafna ċuħ li kont narhom hemmhekk 20 sena ilu. Kien hemm l-iskeda. Ija, għadhom hemm iju. Ġifieri għatem minn isu il-ġim ta' Bertu ma jbidlu ma' xejn. Dil-ġimgħa ġew wieħed iwassal ġuvnot għall-neputi dan għalli kont niġi jien għalli bat in-neputi għaw ukoll. Neputi għandu xi 17-il sena ġifieri. Għamilt ħabda ta' kont intella t-tifel kien jiġi għand Master Gerard.
Ejjom, għax kelli il-martial arts kien imexxi Gerard li għattajt int. Kien jagħmlu l-Spirit Combat fuq. Dem ħafna miju. Konnu l-opportunità dejjem imsakkar għandek dik il-kamra hemmhekk tal-iskwot ta' deadlift, tal-kantoniera, kienet tal-qalbi ħafna. Ejju. Isu ekku, isu mużew kważi tal-atletika, mhux tal-atletika, insomma, tal-boxing u l-bodybuilding. Għammek ftaħtu meta spiċċajt mill-boxing speċi. Ġifiri, jumbat kelli laqwa bodybuilders, ġifiri. Issa baqali wieħed, biss wieħed li jikkompeti ġifiri. Rod li ktewma li rebaħ 4 kompetizzjonijiet barra da xar li għadda. Proset. Muskeda għadu jiġi u ta' 31 koltant jiġi jarana jibqaw frekwenti koltant. U s-sirena. S-sirena għadu jiġi. Dak dejjem. S-sirena. Irtira u jgħajxa mill-ħinijiet Master Entertainer, dak il-ġob tiegħu kellu jkun jew xi DJ jew xi il-goss li kien iġib. Jimur ikanti fil-nightclub sa biex jiċċajta kawaki xejdu. Tal-bliħ. Mela, isma' bil-ħaq qabel ma nibdew għandi tislija lik. Sellet għalik Silvana, ħafna Salvina. Ejju, li ma naraj, dik di mit-taħdim hemm xi naħseb xi 7 jew 5 snin. U imma sibet post fil-qrejb għax kiet minn Marsa Xlok u sibet post taħdem nofs treq u frankat treq ġifiri għalek. Li kienet tiġi għandek minn Marsa Xlok? Ejja, Marsa Xlok kienet taħd. Fil-bidu kienet l-imġar. Jien l-imġar niftakar. Bat iż-żewġet u marret Marsa Xlok. Partikolari ħafna bħala kienet differenti mill-pija tan-nies li kienu jifrekwentaw Berto Salvina. Ejwa, kienet ġifiri to paċenzja bin-nies drat minni, najdila ta' tikastaħat, kullħat torrajt u kullħat tek, tajli ġennuni kultant. U kella ħafna interessi. Ma kienet maħlu għala, kienet għamli zment ta' pieċir taħdim. U għalt li storja ta' meta serqulek id-DVD player? Ejwa, dak li għalla fil-bidonat, kienu jibdaw id-DVD players. Għandek għabtiet taqsam għana? Ejju, meta mill-belt meħdan l-Australia bar kien xtrajt kienu dim jibdaw u xtrajt l-ombu jħed biex minni kellu xie zigarella jdawar emmek fuq, fil-kamra ta' fuq. Sewa. U mordu ma sibtu xem. Mbatet il-wajer ma ħudaw, xatħan ħalli l-wajer hemm, wara ġi ma ħudu l-wajer u kollu, u bħaj ma nafx minn ħudaw. Ma wieħdu jħor kont nafum bata xallu li kwiet, hib jisraqim u biħħim. Ġviri, flok indannajt ħallit tlaqtu l-wajer, ħalli jekk ħajż u għalli għas kollu biex għadmi da. Ma jkollux wajer, ma għamiltu l-wajer li għabad minn television u ħadu vera kien, u xorta baċ minn kien ġviri. Għallu li Muġej dak imma nafda ħafna, ma dajem kien hemm nies orrajt ħafna ta' qatt ma jmissu xejn issa ġifieri kulħadd mu boys wieġu ħadd ma jmiss xejn tara ħadd dak mhux ta' dak li qed jitrenja drawek u dak mhux ta' dak li qed jitrenja hemmhekk u ma jmissu xejn qatt ma jmissu xejn ġifieri. Hemm sens ta' komunità vera kbira hemmhekk. Ngħidu ilu kien għodni niftaħ ġifieri kien żman ieħor ġifieri biex. Isma' ħanibdew l-istorja mill-bidu tit. Għadla li. Ħalibdaw mit-tfulija tijak, nixtieq nkun naf, għat ma saqsejtek, x'tibta tifel kont int? Jen, dak iżmek il-ħad ċernina ngħidu laqas jafu x'inhi ċernina xkora. Sewa. Xkora dik il-żgħażagħ ta' daqsi kellek ċernina fuq spaltu u ġejjin sejrin l-għalqa. Biħbib tiegħi jidqasni ġu Malta kemm batajn hemmhekk fir-raba, għax missirijietna dejjem ġaluna naħdmu fir-raba u hekk. U kienet jini x-xogħol missieri fir-raba, dimti ġifieri sa ma kelli kważi 18 sena. Meta kelli 18 sena għatlu ħammar nixtieq nimmur nibda naħdem ta' għax kienet jini ħames xalijnej, nimmur il-belt biji ġifieri u niġi lura u noħod birra jew nalluminata l-rejt. Daqshekk kienet il-paga tiegħi ġifieri. Mal-pa, meta kont taħdem fir-raba mal-pa. Dik ħames xalin orta sib biex taħroġ bija. Ħames xalini kienu ġifieri tmur il-belt jħod birra u tiġi lura b'tal-linja tifhem hekk. Mbagħad għatlu nibda naħdem. Kemm kellek meta għatlu hekk? Naħseb xi 18 sena. Għalli ħana ngħidlek, għalli la tibda taħdem, għalli mbagħad daqshekk ħajtik ħatibqa' taħdem, għalli sajjed libru. Miegħi, haw, ġifieri, għalli issa libru, jgħid għalli mbagħad li tibda taħdem, ħajtik ħatibqa' taħdem.
Josib li bannaj mill-gargur u mmur miegħu nawillu l-affarijiet. It-tajn ngħidulu tagħmel it-tajn għal taħt il-kanton. U niftakar il-belt morna l-ewwel. Id-dar l-ewwel waħda li bnejt fija l-Berċ 62. Kienu dar il-belt u bnew kamra fuq. Kienu jinġru l-ġebel ġat-triq u jtellaħ bl-ispalla 3 solari. Kienu jinġru l-ġebel, jinġru l-ġebel. Jinġruħ ġifieri. Jirranġaw, għax ma kienx joħroġ lest il-ġebel bħallu. Ikun kien bil-magni, jen il-ħaqtu bla magni. Jibqalu bitċejdu jirranġaw jew jaqtalu l-kanton kemm għandu bżonn tijulju. Jgħidu rrit kanton ta' ġispidi, wieħed ta' ġispidi. U fil-fatt dak kien ix-xogħol ta' missier, u missier kien naġġar ngħidulu, jiġġor il-ġebel. Imma dak jerġa' qabel il-ġebel kien it-toħroġ isam kisra x'jaqtawa bl-isfnajr ġifieri jagħmel ħadida waħda u jaqta' l-blad bija minn ġol barriera. Unbat tittamela forma ta' kantonint bil-mannaret, bil-mterqa. Ġifieri bdejt fir-Raba ma' missierek. Ejju. Kemm kellek meta bdejt taħdem fir-Raba? Le minn tal-konsert taħdem ma kien jagħmlilna maqsqa żgħira biex nittrenjaw. Meta tkun żgħir fir-Raba ġifieri, kien naqla kbira mad-dar. Kien jiżraħħa kollha basal u fjuri, tħawilhom waħda hekk. U r-Raba kienet tintuża biex tipproduċu ikel għalikom jew anke biex bijaw. Għalina u jibbeħ ukoll, basal u patata ħafna kien għal isifruha. Kien jiżra 10 xkejjer patata, kull xkora tagħmel bħaliku 7 xkejjer. Sewa. Minn xkora taħroġ 7 xkejjer. Meta tħawwel aw tarġa' l-aħħa. Kell waħda tagħmel jiġifieri 3 patitet jew 4 kbar. Taħruġ 7. Biex kien it-tagħmel 10 tkun xi ħaġa kbira tkun patata msaqqija u kkurata ħafna. Jiġifieri l-average bejn 5 u 7 kull xkora tiżra xkora daqshekk taħruġ 7 oħra bħala. Sewa. Imma ġifieri trid ġifieri xi 3 xhur jew 4 tuħu ħsieba l-arta madwar nas u għahum bad ngħidulu nimburġawha biex dik il-patata li tagħmel ma taħdarx bix-xemx, inżdula l-ħamrija magħha hekk. U kontu kollha taħdmu Il-ħuti killa kien joħodna nasqu fir-Raba. Kemm kontu intom magħha? Konna 5 sobien u tifla. U l-ma x'kienet tagħmel? Mejn? Il-mami. Il-mami jaħseb id-darbis u kien tiġi tajna l-għalqa u ġibinna t-tew hekk ukoll, għax trabbet fir-Rabi ukoll. Kif tħares lejh dak iż-żmien kien żmien diffiċli ta' tbatija, kien żmien sabiħ. Ngħidilhom kulħadd iż-żmien tiegħu dak kien żmien illum mod ieħor ma nistgħux immorru lura ġifieri. Għadda u dan dak, ġifieri. Imma kif qed ngħidlek b'ħames xalini ġovni ta' 18 sena u jdum jaħdem fir-Raba dak kien id-distin ta' dak iż-żmien, qed tifhem. Ġifieri, ma kontx tagħmel flus, qed tgħid. Għasta tikas, għax dik kienet rajja. Il-ħebeb tiegħek kollha l-istess kien, u konna tar-raħal kulħadd kellu. Interessanti. Ir-Raba u fejn jaħdem u dan. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Żur Vini e Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.viniecapricci.com. X'tibta tifel kont imqareb kont fuq tiegħek? Kwet kont kien toħod nid-ditrina kien toħod ħdajja sa madak. Kien nistħi meta kont żgħir. Min kien jgħaddejk il-mami? Ejja, kien twassalni il-mużew, mbagħad kien nibkejx ma nkunx irid noqgħod waħdej, mbagħad drajt. Ma konx naħseb nassumi, speċa meta tkun taf l-affarijiet kollha li għamiltu l-ħajtek bej il-boxing u li kont taħdem l-Ingilterra u kont taħdem. Ejja, differenti. Bouncer. Differenti. Ġifieri bdejt ħajtek inti bħala tifel mistħi. Ejja, li għamil mistħi konti ġifieri u fir-Raba hekk. Imbagħad domt ħafna fil-ġebel l-ewwel dar li ħdimt fija l-belt fejn hemm il-konsill għax għaddejt minn hemm u qalu li din id-dar tal-konsill ġo fija tal-lajt il-kamra fuq. U kien kontrattur jibni l-knejjes kien bravu ħafna. Bina qabel tħalt jien
missieri qabbat il-ħija l-gbejr ma dal-benna, jiex kien ħabib tiegħu bina l-Istitut Kattolku dal-kontrattor kien. Għarġ balla bini hemm antika fuq il-ġebla u sabiħi. U kemm domt mistħi allura? Le ma domx ħafna, ġifieri bqajt għal ħaddieħor nitħaddet u għalija noqgħod lura ħafna. Sewa. U eventualment kif ħriġt toħroġ il-personalità tiegħek? Sibt l-sports, fl-iskola, fix-xogħol, kif bdejt tiżviluppa? Fix-xogħol fil-ġebel imbagħad jiġifieri ħadd għat li kelma l-ewwel ftit ta' tinsu l-pottogin tal-gażin. Kulħadd il-pottogin kien jgħidu il-bar tal-gażin tal-banda. Dimċiet minn snejn fih. U da qabel il-ġim qabel kollox ġifieri? Ejwa. Li kien żgur qabel il-ġim, ħafna qabel il-ġim. Qabel il-ġim. Kien ikolli kamra, kien trenjaw ġa kamra l-Musta kien għawid bil-ħanewt. Wieħed xmur kien jiġġiet l-Awstralja u ċikku bajdan bida. Kien jgħid li jgħidulu ċikku bajdan bida għax kien ipartat il-bajt mal-imbejt. Kien bil-ħanut u jħadulu l-bajt u jtim l-imbejt. U kien tona kamra wara l-ħanut daqsa u hekk, jisu 18 by 18 hekk, u rranġajtilu jena għamilt l-alarm bl-injam shower bl-makisa, insomma basta jkonna shower hekk. Askanna fil-bidu, kienna jidri Mrs. Fawli bar mill-ilma fuq ito, u jaharbu jġir mill-għamil, u jaharbu, jitfawli l-ilma u jaharbu. Dak l-ewwel post li konti trenja ġifieri? Li kalli postijiet oħra qabel jarġa. Kont immur il-Ħamrun. Sewa. Hemm ħannu Jesmond Club li beħ il-pestizzi, kien ħadidu tal-pestizzi għandu tfal għadhom mibijaw il-pestizzi. Kien beħ il-pestizzi jiġi l-gargur għalxan jispiċċa l-qoddies. Kif jispiċċa l-qoddies jiġi beħ il-pestizzi jem. U kont immurandi jen it-trenja. U għamil xi mbagħad ġal Iron Man ta' Slima dak li meta x-xatt meta kien Rizzo għamil ir-rekord. U għallek meta tiġix ta' Slima, u mor ta' Slima għand is-surtonin ngħidulu ġo basement, illum kien għan gaferu jitrenja l-karat fiħ. Kont trenja diġa jġri boxing kont trenja mal-ewwel. Boxing bis dajjem jen, ħajti kollha dak iżmen boxing bis. Umbagħad l-Iron Man għallek meta għamilx għalli rekord, għalli dejjem taqbis il-ħebelaw, nagħmel lik rekord għalli ħaniftaħ lik challenge. U fetaħ li challenge Maltese u services, għax kien hawn il-commandos. Kemm minn dum naqbes il-ħabel. Għamilt rekord ta' 3 sigħat ma niqafx naqbes il-ħabel fil-kantina tas-Surtonejn. Umbagħad jarġa' wara xi 3 snin hemm kien jgħidu tiġi ċċavetta dejjem u tiftaħha u jekk inti 3 darbet fil-ġimgħa ma nfalli jimqatt ġifieri dejjem immur nistenneħ wara l-bieb. Bet qalli, sorry. Għandek l-ilma mort il-Musta u kien hemm dawn għatlik ċikku u xmjun. Għallu lax ma tiġi għaw, għallu li jahna kienna nġildu l-Australja, nkunu nistaw intuk pari raħna u koll, għatti fimnej. U mux ballum bil-personal trainer, kien jiġi jarani darba f'ġimma jgħidi dil-ġimma, għati daw l-5 daqqiet, 1, 2, 3, 4, 5, insomma, u jaruk ta' għamil imġimma, jek ta' għamil imtajib jgħidi k-sanrok 2 oħra. Nantaħtu wahda fuq, għalik jgħidi ritna rak ġimma t-prattikuwim, u għara xi sana li t-għoddu taqblu combination. U tagħmlu l-istess, tagħmlu ġimgħa tagħmlu l-istess. Ġimgħa jgħid x'inna rok tagħmel imsawwa. Sewa, u jintilek hemmhekk inti xi ħaġa oħra. Li kien hemm xi jerb oħra. Huma kienu jafsu fuq imbagħad jien nittrenja l-oħrajn. Sewa. U mbagħad wara sana sir champion ta' Malta, iġġieliet ma x'ismu mal-Litz. Dik naslu għalija, ma qabel ma naslu għal dik l-istorja kollha u l-ewwel ġlida tiegħek Schreiber Stadium u jinteressani għalfejn għażilt it-triq tal-boxing. Naħseb la tħaddidna xi darba li dak qisu destina qas kont taf għalex daħal għax ma kelli ħadd fil-familja li kien boxer jew hekk missieri kien 11 sena soldat u ommi bir-rabba ġifieri kienet missiera. Jiġifieri jisħel hekk. Imma tiftakar hekk xattirak għalija, il-ġenituri mhux li kienu jgħidulek
tidħol boxers biex ma kienx parti Ma anzi kan naħbis mill-legat tal-familja spiex. Għana kelma bl-Arawri, kien naħbi il-papoċ. Ċivoli. Il-papoċ ġiri slipper, kien naħbeb minn missieri, jgħidu xi tridu l-boxing, xi tridu. Imma mbagħad meta bdajt niġġieled ma kien jgħid xejn mbagħad. Mbagħad meta rbaħt għall-issa jqafta, għalli jgħidu kif rbaħt l-ewwel waħda mbagħad għall-issa biex jgħidu Bertu rebaħ, spiċċa rebaħ, għalla xjek titlef jgħidok ma sewa xajn tilif. U fil-fatt ġifiri l-istorja kull sport tirbaħ u titlef ma kiennuħu xajn bi kbir. Ma kontuħu xejn bi kbir? Le, kont taf li minn ħad iġġieled preparata għalik daqsem inti preparati intiw. Ġifiri, mela, qed ngħidu il-ġenituri ma kienu jgħidulek biex tiġġieled minkejja li eventwalment missierek u mbagħad beda dara, spert ma kien ma baqa jgħidlek xejla darba bdejt tiġġieled. Kien jgħidli kif tiġi hija sawa mill-li trid qatt ma ġej jarani ġifieri. Qatt ma ġej jarani. Qatt l-ħuti kien jgħidli li mara ma tmorrux ta' dok toħdu għali minn nies li għajtu kontri jew hekk, kien jgħidli m'dok sports u dok, dim jemmen iġejx għalli x'intiġi jgħidli li ġejt u għamil li trid. Mela, però ma tistax hekk taħseb għalfejn għażilt il-boxing eventwalment, għax mhux ovvjament mhix titriq għal kulħadd, ħafna biċċa kbira tan-nies ħarsu lej żewġ tirġilijatu fir-ring, forsi jieħdu gost jarawhom, ma rari u ma dawk li jgħidu ħanidħol u nagħmel karriera minna di. Ma kienna karriera xejn aħna kważi għal xejn kienna niġġieldu b'dilettant. Ma kodux tagħmlu flus? Le, ma qasar flus bil kienu jtuna xi ħaġa. 5 liri. 5 liri. Ma 5 liri dak iż-żmien kienet paga ta' ġimgħa u qed ngħidu. Imma ġifieri ma mhux għal flus, minn se tagħmel xambiji mittefhem. Jekk mhux għal flus mela għalfejn kont tagħmilha? Le, xi kwalinkwa sport la tidħol fih dejjem trid iżjed jew. Min jira bil-futbol, jibqa tira bil-futbol, minn kun boxing jgħid narġa, jisir. Iktar ma tagħmel iktar kontrejt. Uħutek qegħdin f'xi sport jew hekk? Le ħadd minn ma kellu sports. Inti li kellek il-ħajra tal-sport. Missieri kien jgħidu l-pakkjatur għax kien champion tal-mortali fi żmienu. Sewwa. Wieħed minn ħuti ħareġ jagħmel il-mortali, għax missieri ma kienx iriedna, dament li kien ħaj, ħadd ma kien jagħmel mortali, ġendenna dok perikolus u marriet kemx tetlaw dilettanti tijaw. Jew kien wieħed biex ma ngħidx minn ta' Malta, meta ġet ir-raġina għalawh biex jagħmel mortali għar-raġina dak iż-żmien. Jiġifieri kont tifel żgħar naqas kint naf xejn u forsi kelli 7 snin, sew 5. Sewwa. Meta ġet ir-raġina l-ewwel darba. U kif dħalt imma fih il-boxing, kif wasalt għalih? Le, għaxum bad la tibda t-trenja tibqa jissik hekk, dejjem trid. Imma rajt xi ħaġa, rajt pereżempju boxing fuq it-television u għattara bħal dawn nixtieq nagħmel. Jekk ngħidlik taqbad titħak ngħidlik. Ngħidli, Mort fil-ground tal-gżira kien hemm ġlieda. Mort nara. Kif spiċċa għalfejn mort tara? Ma xi ħbieb jew hekk? Ma xi ħbieb hekk mort nara. U għaddam kif ma jfarquhomx, imlaw il-xorxin bid-dem. Min kien jiġġielek tiftakar? Ejja, ċali l-boxer ma ta' farfar kienu jgħidulju. Ta' farfar, smajt bih. Najn, Alla jaffir. ċal-boxer il-big boy ġviri? Il-big boy, iju. ċali kutajjar dak kien. Iju. U faġroġ liħor kien ħafna kura, du kozmem kien xaw imbaraċi, ħafna kura, jikil ħafna u kien jaħdem fil-ġebel b'saħtu vera liħor kien, għattifimni. U nfaġar, iktar ma tħu vitamini, iktar jinfaġar jew. U nħaslu bid-dam u jented kien għadni zaħir. Għaddak jew ma jfarqu imx. L-għu għasib li għaddilek minn kif ma jfarqu. Pero evidentament uħxbuk. Ejwa, mbagħad bdajt, għax rajt li l-għom bdajt u dak. Ġviri mbagħad bdejt it-training. Ejwa, mbagħad ġeġġirit ma wiċ virbaħt. Zon, ma kem dom t-training? Sa kem tħalt fil-ring u t-ġielet u t-dimennis? Dimċi xi sena. Sena, mux ħafna? Le, ma ta' sena tista' tidħol fir-ring ħafna u min jidħol mill-ewwel imma wara sena kien joħsimni l-Iron Man daħħalni. Min kien il-coach dak iż-żmien il-coach tiegħek f'dik is-sena? Min kien il-coach tiegħek? Kien hemm fil-bidunet l-Iron Man kien. X'kien jisbu propent l-Iron Man? Charles Saliba. Charles Saliba. Taslima, dak li met fil-baħar. Bħal attak.
Kenna din ngħidu. Kif il-coach tiegħek, l-ewwel coach tiegħek kien da Charles Saliba. U ġalidni ma' wieħed. U rubaħtlu fit-tieni round. Nistessa xwaġġart lu naqra mnieħru. Ma l-ewwel ġlieda tiegħek. L-ewwel ġlieda. L-ewwel ġlieda tiegħek mhux ma' Libjan kienet. Dik wara. Dik wara. Wara. Mbagħad għatlu jan niġġieled ta' kontra l-Libjani jekk dok. Għax kien naqra prosenta u set tifhem. Kont akkanit inti. Ejju, akkanit prosim biex nidħol ġlieda ġifri m'hemmx nirbaħ nisem kien kun nipprandi li rrid nirbaħ rrid niġġieled. U ġiet mill-Libja u ġġielidna. Ġiti mill-Libja. Ma l-ewwel ġlieda tiegħek kontra min kienet? Roger Aquilina ma nafx hekk u dox ħaġa alla li jgħinak u doħaj. Roger Aquilina? Ejju. Roger Aquilina ma smaj bieda. Le. Naħseb xi ġiġlidet bis-samil qed ngħid fis-sixes dak iż-żmien qed ngħidlek taċċal il-boxer. Sewa. Ma Roger Aquilina kien l-ewwel ġlieda tiegħek. U t-tieni ġlieda tiegħek kien mal-Arab imbagħad. U mbagħad mal-Libjani, ġieti mill-Libja u dak kien ma' Schreiber Stadium. U ċali il-boxer rebaħ ma kienx hemm xtażil jgħidu li taħrab imma rebaħ ċali ġifieri ċali kotajjar kien jismu. Rebaħ u rebaħ lippu. Sewa. U l-oħran kien tilfu bil-punti. U l-Leeds dak kien naqra. Kontra dak tim Libjan qed ngħidu. Ejju, u l-Leeds tilef u ġiebu headline bada iktar ma tkun kbir. Iktar il-gazzetti ġibu l-headline tiegħek. Mhux hekk? U mbagħad ġiebu li l-Leeds meħut l-isptar għax iżamlu naqra nnifsek uħduh naqra l-isptar u tal dak il-ħini ġifieri, imma dejk ġiebu u kien il-belt u qattalhom il-poster, il-belt qatta l-poster. Ġiri, dakinhar minn iġġielek, ġiri dakinhar iġġieldu. Kienna xi sitta. Inti il-big boy Lippu l-boxer? Lippu kien hemm ieħor Lino Falzon, kien tajjeb fis-servizzi. Da il-Leeds tajli seguna? Il-Leeds u ieħor Loris Piteri kien telaq l-Awstralja mbagħad ma ddiliċċaw iżid. Ġiri kontu sitta. Issa minn sitta tnejn minnkom repu inti ma rbaħx. Le ma rbaħx, yani ma. Kif ħattax inti qed tgħidli kellek. Għandi tħaltu nagħli lu qed nitħajek għallu dejjem titbissem kif tiġġieled. Hekk għallek. Mhux jew ġieri sħabi hekk. Ġiri tbqaj titbissem minkejja li tlif tbqaj titbissem. Ejju, x'inhu li lu jdaħ, ġifieri ma tkunx weġġajt jew hekk accident jew. Imma kif ħatta minn ġewwa peress li tlift? Ħassejt Le, kienet bħala isu l-ewwel waħda ma barrani u. Sewa. Mbagħad dan il-Leeds ġibulu kien bravu li tsemel ħafna ġlied. Ew kien hawn champion ta' Malta. Imma kif tħossok li kont mortek f'dik l-ewwel ġlieda? Le, tajjeb kien mort jew ġifieri. Kon mort tajjeb. Ejju. Mbagħad. Sekonda waħda nsaqsik naqra iktar din l-ewwel ġlieda ovvjament interessanti ħafna l-ewwel ġlieda kontra barrani ġo stadium. Kemm kien hemm nies jarawk? Kien hemm kien hemm iktar minn 1000 enclosure kien mhux il-gran kollu jagħmlu qrib l-enclosure hekk u jkun mimli. U jieħdu isu dik il-kantoniera hekk. Le fin-nofs, imma qrib l-enclosure, qrib naħa waħda, mbagħad in-nies u l-bankijiet kollha u kien hemm madwar ir-ringu kollha. U kemm kont ilek taf li ħadd iġġilidlu dal-proxmu? Le, imma jien kien nitrenja kontinwu ġifieri dak iż-żmien li għamilt tlessijat ħabel, qed tifhem inti kien modni taslima. Sewa. U xkont taf dwaru da il-fighter liħor? Le ma tkun taf xejn dak iż-żmien jew li ħajġibu tim Libjani biss. U taf li ħajqabluk ma' xi ħadd u ħadd iġġieled ma' dak. Jikkomunikaw. U kienet bil-pis? Bil-rounds, bil-pissaw iva. Bil-pissaw. U kemm kienet 10 rounds? Le, daw kienu għodna bidju 3 by 3. 3 rounds ta' 3 minuti. Ejju. Sewa. Kellek inkwiet li stajt tweġġa per eżempju? Le, ma kienx nemmen li tweġġa. Dak iż-żmien minkejja li konta dak kif rajt il-big boy u li ħorijiet ġieldu u rajthom kollhom dem. Ejja. Ma kienx ħaġa li dejjek. Ħadd interessanti iktar. Iktar eċitanti. Ejja. Mbagħad ġiebu wieħed lil-Leeds. Nsemmuh il-Leeds, ċalli seguna. U kien fuq tiegħu bħali biex ngħid bħal żgħażagħ l-oħrajn u għamlu xi storbju l-belt tal-indipendenza. U mar taba xi jumajn arrestat. Lil dal il-Leeds. Lil-Leeds. U ma stax iġġieled. U jen kien ġibulu Taljan. Sewa. U għattilim nġilidlu jen kien preżentaw sattilim nġilid jen. U kien ġamort il-Musta fil-klab tal-Musta mbagħad. U għalli jissa,
Għalli jek taraħ aħjar minnek. Għalli x'niddoq il-qampina flokt murali ħajja ġriħdajna. Għax kien jaf il-coach dan il-mosta. Sewa. Għalli flokt murali ma jelam, għallu l-ħin killu għalli ma toqgħodx taqla jew. ċiġri ġilejna, ġiri defendi. Le. Qabel il-ġlieda għalli speċi intodik naqra biex t-ġiri ma dal-barrani. Għax jentħal il-lis kien il-champion speċi, laqgħu jidlek l-name. Sewa. U ġibu ħalieħ, u jemma kienx preparat, tħad floku, għaxu ma stax iġġielet. Sewa. Allora kienu jisni ma preparat, imma kien dejjem preparat dejjem nitrenja. Sewa. U għamilt il-round mija u kien nexit minn rounds. U għani darba, u għamt inkompli. Għalli il-coach bida jgħidilim dal-waqt taraw jiġilaw, għalla xien għatlu li jek ma t-murx tajjib ejjalaw. Umbat għalli la zammejt ma dan, tista t-ġilit ma minn trejt. Għalli la zammejt il-rounds ma dan, t-ġilit ma minn trejt. U għara xie sitċaw. Dik kienet it-tieni ġlieda tijak ġviri? It-tieni. It-tieni ġlieda uffiċjali? It-tielet. It-tielet, ġviri kellek l-ewwel ma dama Roger. Ejja. Umbat ma dal-fighter Libjan. Ejja. Tiftakar x'isimhom dan nies? Wieħed Roger għalaħ saksaka, għax għandi l-istrat, għalaħ saksaka xi ħaġa l-Libjan. U Taljan? It-Taljan Angelo Mazzara. Mazzara. Angelo Mazzara, jibqa li tratti għam il-ġim. U għamiltu, ma da għamilt 8 rounds. Ejju. Ġiri diġa għabza bejt li 8 rounds. Isgawr. Umbad insu għalli tista t-ġil ma minn trejt, u ġilit il-ground u sirġet ċampjon ta' Malta mill-ground tal-gżira minn fuq il-lis li ġilit fluko. Umbat iġilit kontra l-Litz, wara dan, wara Mazzara, umbat iġilit kontra l-Litz. Għax inti fil-66 sir ċampjon ta' Malta. Ejju. Sewa. Għajli naqa, dak il-punt imma, beta tkun għadek fil-bidu. U taf li għandek el-fruħet jistennew barra biex jarawk tiġġielet. Inta toħroġ hemmhekk nofsa karwin. Ejju. Biex tidħol fring ma' raġel jgħol. X'jaddilek minn moħħok? X'kien għaddilek minn moħħok? Ma tantx, tom is-siri kien joqgħod jgħidli għandi proverbju antejk, ġifieri qed ngħid 70 sena ilu. Mhux 70, 60, ben 60, fuq iktar minn 60 għax kelli 20 sena. Għallek tilab il-ġillews mommok. U kill tirbħilha trejt taħsib wara titla' bil-qalzetta taħt id-dema għal-froħt iġġielet. Għalli biex tuqt attanti ġifiri. Il-ġillews kien dak il-lews iż-żar biex jilabu flok iż-zibi ċek. Dek tilab mommu kittim li klura u kill tipprova terbaħ. Aħseb wara meta tidħol fir-ring. Ejju, dik li rrid jgħid, ejju. Jiġri kont tidħol dak il-ħin ħsib wieħed biss li terbaħ. Ejju, ma kien hemm kien tiffissat li tentija trejn kien nagħmel dak ir-rekord tal-ħabel. Biex nizvoga kien hemm 6 xhur ma kien hemm ġlied u ngħid ħanoqgħod nitrenja dejjem naqbes il-ħabel. Għax ma tlek imbagħad meta mort il-Mosta il-rekord tallajtu għal 5 sigħat mit-8 sas-sija. Baqa' ħajjin li kienu mija jekk kieku jgħidu li kif jista' jkun. Imma kelli tattika li taqbżu li ma tbatix qas qisik qed timxejk kemm idur il-ħebel kemm ma jaqax hekk, slow motion hekk. Taġġel biex tistrieħ. U kien hemm ħafna ħbeb minn tiegħi li jagħmlu sija miegħi. Issa l-ħabel jekk tittajjef minuta, tom mhux qed ngħid biex jagħmlu xi sija. Jekk titx minuta jibda ħireġ rara minn ġar rasek gas dawn hekk. U kien tiġifieri għallimt ħafna u ħafna żgħażagħ jaqbżu l-ħabel li kien naqbżu fid-disko u insalbu hekk u lem u law. Kif id-disko kien waqqaf li ma wasalniex għalih kien naħdem is-Caesars. Waqqaf li diska u jtini Id-dance floor? Id-dance floor u naqbżilim waħda bil-ħabel. Kont tijom xow bil-ħabel? Ejju, dejjem. U kien ngħidlu ħandaħ li mhux iddaħħalkom ittihom pjaċejr kien jgħidli. Ejju. Mela, wara Mazzara ġirit fis-66 ma' Litz u erbaħt sir ċampjon ta' Malta. Ejju. Kif kienet dik il-ġlieda? Kienet kombattuta ħafna rbaħt bil-punti fil-rounds kollha. 8 kienna nagħmlu. Ġifieri għamiltu ġlieda kollha? Ejju. Sal-aħħar. U fejn kienet? Dik li il-Grand tal-Gżira. Il-Grand tal-Gżira wkoll. Dejjem il-Gżira kienu jsiru? Mbagħad imbebdejna l-ABC, l-oħra mat-Taljan l-ABC l-Furjana, ir-Radio City u l-Barrakka ta' Qali. U kont qed tistenna li ħaterbaħ? Ejju, kien ngħidhom jien biex għalu lek titlef toħu tazza tinhom biex ħanirbaħ ħammur u nsortajt irbaħt mbagħad. Minn fejn ġibta għaddi l-attitudni li ħaterbaħin. Dana
Kwalinkwa ħaġa li u meta tidħol għal oġġett tagħmel ħiltek kollha u mbagħad dok tagħmel ħiltek kollha u dejjem kont nittrenja dejjem jekk kien hemm erba' ġlied qabel il-main bout kollha minn taħt idejja kienu joħorġu kellha nittrenjhom jien. Jien żomm trenjat ma dawk in-nies li nittrenja dejjem. Ġifieri inti kont boxer u titrenja fl-istess. Nittrenja żgur huma biss kien hawn boxers Malta li nittrenja jien ma kien hawn gyms. Sewa. Ġifieri l-irwol tiegħek ta' trainer kien diġà beda meta kont għadek qed tiġġieled. Żgur li nittrenja dejjem kelli tim ta' boxers dejjem għal xejn ma jħallsu xejn. Kelli kamra kien jlimtuni ġi xalini jew tlex xalini dak iż-żmien kemm nifdi l-kira tal-kamra u qatt ma ħadtilhom flus għal nitrenja. Għax inti fl-istessin fil-Ferrara inti kont taħdem ma' Roadworks. Ejja mbagħad tal-blat. Ejja mbagħad wara ħadd il-ġret li kpottu kien il-bar tal-Gazin tal-Banda u għamil xi 8 snin fih. Wara l-estate minn Roadworks? Le wara qabel dik tal-Gazin qabel. Sewa. Mbagħad meta fil-40 sena ilu kien bdejt naħdem is-Caesars Disco fil-pjazza ta' Buġibba. Ma kienu jirrispettawni kollha żgħażagħ u dimsallun fejn jarawni u dan għax qatt ma taddaqqa wieħed minnhom ġifieri kont ngħajjat magħhom u jirrispettawni jismgħu minni qed tifhem. Meta kont bouncer? Meta kont bouncer dimxiet minn snin. Sewa. Caesars. Qatt ma ġejt fl-idej mal-bib? Le. Imma xi daqqa waħda kien hemm xi Ingliżi hawnhekk imma aksidenti kien kien. Issa. Fit-8 snin. Le, tnajja u tlieta li ta' bil-fors jissu kellek ta' daqqa l-bqija qatt ma kien ta' daqqa l-ħadd. Tifhimni? Allura kif kont iżomm l-ordni allura? Jien dejjem mal-bebek u jekk kien hemm 300 ruħ, inkun għassal 3 jew 4 biss għax kien inkun nafhom, tifhimni? Kienu kemm 3 jew 4 li taf l-soltu jgħalaw l-inkwiet jew jisirqu xi portmoni jew hekk. Sewa, u kont immarkom u daqsik. U ta' s-sali jem kol xanjiet. Għax l-immaġna dak iż-żmien kellek reputazzjoni intu kull. Ejju, kint ġifieri. Kulħadd jaf minn int. Kien nagħmel sijana ta' maxkor qabel ninżel għax-xogħol jew. Jiġi kon nittrenja kuljum jew. U kulħadd kien jaf li inti bert il-boxer. Kienu jofu jara kif dak jekk hemm dew ngħajat magħhom kienu jitilqu mbagħad jew. Imma kienu jirrispettawni u jirrispettawhom jarawni l-lum ġoħdu b'xirbija ħafna. Ġifieri ma kienx inqala ħafna nkwiet jew kien inqala nkwiet u mbagħad jgħajjad nejbert u. Le kien. U l-affarijiet ikkalmaw. Darba ġew 4 Ingliżi jgħidlhom skinheads. Ingliżi kien 10 xarum u għalaw it-trabil hemm. X'tib ta' trabil? Iġġieldu. U jama kien hawn wieħed jaqla fl-art ta' xi duru għalih u naħħed dawk li kienu nwarrabhom l-għamil dawk li qiegħdu battu għatlu ran u ħarab il-barra. U sadat tant l-oħrajn ngħidhom ran biex ma jdurux għalijiem. U ħarbu. Mbagħad tallaw lili mill-qorti. Il-dawn l-skinheads. Il-dawn. U li l-għak tuttallan ix-xju, għalli li mbagħad kien għaddaj mill-mostawru u s-sorġant kan jufnej, għalla jalaw, għalli titla xewt inti. Insumma u tlajt, għalli xġara. Għatlu janki, dok għatlu rajtim jġildu, għatlu din l-istorja għattajt kella kelli 5 minuti, 3 minuti kollox, għatlu kienu jkunu fl-ard, naqbadi mu najdlem narfaxħim minn taħdak jkunu għatitu mux il-murti dura għalijim. U naqbadim nġri b'fidajjek u najdlu iġri u jahrab il-barra. Ħarrab il-nies ġviri. Nħarrabim, izgur biex ma jaqlaw xew. U mbad kien daħlu nammultin wara l-bank u bdaw jitfawli mit-tazzi. Il-tazzi li kienem armati wara l-counter ta' xorb li għawaw, bidħaf tafawem li mkolla. L-orti waħletim, 35 lira dok iż-żmien, tal-ħsara l-għamlu bis, għattifim tal-ħsara. Issa mux ma kissru xejn. Il-Maltin tafawem li. U tal-ħanu tred il-flus tat-tazzi li kissru l għalli ma 35 kilwijiet. U dik kienet l-aktar episodju jek li tiftakar. L-aktar li kienem tliet. Għat ma kienem xaħat tek xiraġa li għajt ħan iprofa namela tal-hero ma bertu ħabba li għandek reputazzjoni biex juri kemmu. Ma Malta ma Inglesi jivri kienem u L-ewwel marġa ħallas fil-bieb nofs lira kien id-dok iż-żmien. Mbagħad ħafna trabil u hekk.
biex storbju biex ma jħallas u ma jħallas. Dajna għajdim toda l-istajrjen u għalla saqajħ mal-ħajt u kanu du jbajjat li mallem għalli murajdlu. Għatlu, please put your feet down jen. U ma għalija, mbottoni b'sidriju. Għalli I pay the money to relax. Warġajt l-ura bil-mod il-mod biex nġibu fil-range tijaj u jinteħda għataponu tal-lajtu fuq il-majda. U għabda sħobu u ħarġuħ il-barra. Għajtak mal-beb, għatlu relax now. U baqtala il-barra. Reaccident imma tittaru ħajtek ġaj buttoni b'sidru biex jgħamil għalija xu s-sajtu s-sajħ mal-ħaj. Il-pijja ġifiri. Bel-kit saqsibu ġibbalija dawk iż-żazax dawk iż-żmen kill-għodim iħibbuni u għekku dan kollha kienu jgħamlu trabil u darba qabdu jgħatu jħid barra. Immur fuqim, nwarrabam minn fuq, najdin ġej il-pulizija, biex ma jibqaw xie toħbum u naqbdaw naħrab biħna għedlu ran. U mux verġa il-pulizija, ġviri kont tajtek biex tajtek biex ma jibqaw xie ġildu. Ġej il-pulizija, bat jifqu jtoħu naqbdaw narfaw mill-art u najdlu ran. Xkont tħoss meta kont tara l-ġlid barra il-ring? Le, jan. Nistaġib dilettant tal-boxing ma nistax nara ġrida ma nindaħalx nitċappas bid-dem biex nidħol infarħim jent. Għax għamil żmien ilu ħafna qabel kien bouncer, jgħidulu bouncer li kien qatt ma kien niġġieled maħad. Il-plans baħar iċ-ċek kien hemm disco msemmi hemmhekk ilu to. Nafa li mettaj, dak li għed kantoniera. Kantoniera kien. L-strings hemmhekk fejn tal-ġelat. Naf li mettaj. Ilu to, kien qabbadni naħdem hemm tal-Pereluna, kellu xer tal-Pereluna meta fetaħ. Il-plant semmieħ kien bil-pjanti air condition mill-laqwa dak iż-żmien kienu jibda l-air condition dak iż-żmien. U x'jismu, u dimt hemmhekk. U domt hemmhekk, u kien hemm xi accident hemmhekk? Le kien hemm bħal-mati li kienu jufuni. Ma kien hemm is-Caesars kien hawn is-sanajdi l-istorja mela. Kienu ġildu darba, nammil belt ta' falu tazza ġewċu, dak iż-żmien kienu jagħtu bit-tazzi. U fejda. Il-plants. Il-plants kien mela erġibdija waħda, mela kien hemm wieħed. Tnejn ġildu tnejn u ta' falu tazza fetaħlu wiċċu. U jaqbad wieħed minni mutfajtu barra. Sewa. U kien kalam li beb tal-ħadej ma jistax jerġa' jidħol. Fi kwarta, mela kienu mowbajs u ma kienu xejn ġet karozza b'sitta mill-belt. Għallu li ħanet l-għattem mussan ħallik jem titħlotu. Għattem xe zidu trabil inkella. U għabes wid minnim kienu jufuni li kien ġeja jufuni ħnġieli il-boxin ġifiri għalli mela ħajtħol wieħed ħajara minnu. Għatlu wieħed all right jen. U daħal wieħed għalli mnalla kienu mill-belt għallax kienna nkissru kull ma. Kemm mill-belt u koll mill-ġielit. U ġiet riżolta hekk ġifieri. Ejju, ġiet solvuta hekk ixu. Kemm dom taħdem hekk bil-lej? Dimt ħafna ta' 10 snin ta'. Kienet toġbok hekk dik il-ħajja? Ejju, ċaġibni l-kumpanija ta' bil-lejl. Il-kumpanija ta' bil-lej? X'kien jogħġbok minnha? U li dajjem tara ħbeb li jħobbu jixorbu, jen kien tinħobb nixrob għattifim wara l-ħin immorru nixorbu nerġa' għattifim. Mbagħad nsammilek accidenti jħor naqra kbejr. Mbagħad qed tissamarix naħdem hekk iżid. Qed tinsib restorant ta' Kwiet mortanti juħit jgħidu l-tubu buġibba. Il-tubu, dak li għed taħt l-art. Kien tinsil taħt l-art. Tissa mor naħdem f-restorant ħalli mal-11 jgħala u nibda ma nibqax immur noqgħod nixrob u nagħmlu hekk. Għax kint nixrob biex nkun spiċi hemm kelma niġi għala bibi bħalhom min jitwaqqaf inkun kapaċi titwaqqaf il-ġiet ikelli x-xorb li tkun bħalu ma tqgħodx tistħija hekk qed tifhimni. U għat tisamiex naħdem ku kint qiegħed bil-qiegħda noħod drink buġibba fil-pjazzak u narhom jiġġieldu Caesars. U bdejt nettajt immur, ma kienx għadni naħdem hemm. U kien hemm tnejn u jħodlu ċibsa mill-platt, u ċċalinġaw il-xurxejn, marru jiġġieldu kien għod m'hemmx bejn ħdej Caesars, duru għala xi sitta jitfawlu l-ġebel u ġok ta' karozza u blackboard tal-karozzi kienu jikru l-karozzi hemm u fataħ flick knife u bin jarsaqla jgħamillu għek. U laqat wieħed għatli ustja fil-post. Ġen rajtu l-ewwel, kien hemm tal-ħanut ħdej salat bawl. Msejġ jismu. Insomma,
Għatlum xinna raw xġara jen. Għatlu, u l kien għawit Allah għatamjus. Jen, għajt naru marriċ immur, kont għet naru ġifiri tol isu 150 passbot, ma t-tissa marriċ nindaħal iżjiet fit-trabil. U immur u nsibu jgħet jenfuq fuq s-sejta ek. U jen ftaħtlu l-mislawil, toqba daqs il-bajra u kallu għawek. Doku du jgħajda sallum jgħajda Bertu għalli għatlu mux jgħajġibni to. Għatlu jen kieku jkuni daqqa naħsil wiċċi bid-dam u nibda naqbis maħlaw. Mux immur għalla nirqod bil-qieda. U ġalis fit-tiwt wara kwarta. Għatlam jgħad ser, għatlu dok li toħ bil-mi u sar jizħudulu l-musu zammawħ. Għalli dok met triq. Kien tifel minn Birkir Kara 24 sena. La. Mbagħad mort naħdim mat-tubu u dak. U tubu iktar restorant iktar ikon naqra kwiet. Ja, tubu mux restorant, niftakru, tubu niftakru isu night club. Aħna konna nużaw. Ejwa, kien liktar wit li beħ pizza, kellu parti jgħamil pizza, kien jgħamil bil-ħatab, dak iż-żmien, jew liktar li kienu msemmi għal-pizza, ma ftit kienu għafwidi bil-pizza, dak iż-żmien kienu għoda tibda. Għaxu kien il-Kanada, ġem il-Kanada u fataħek. Insomma, storja ekki. Għamil ħabta dak il-tubu kien ta' kuġin ta' ħabib tiegħi. U konu nużaw klabba, ħana kellhom iċ-chicken fuq ta' t-tiġieġ biqjaw jixwi t-tiġieġ. Ejju. Umbat taħt kien hemm da' tubu insomma dal-klabb. Għat li għem bħala dak, bħala tkun isik issir professional biex it-ferqim jew hekk tgħid kelma. Kien hemm ma kien sena kien hemm wieħed u għabati jati mara. Fejda? Għant it-tubu. Sawa. U għasil l-ħaq massa pum tfajt fuqom il-lawil. Jgħan għatlu, joj, ma tistax tagħmel hekk għatlu. Għallu jgħawqat maħħan. Lili. U ma kellamtu xajn. Nfirit insumma tal-għalama mort bil-qida. Mbagħad għallu dok Bertu tu. Għallu dok Bertu li ġew. Jgħajat miegħek. Mbagħad għalli, isma' law ħanajdlek għalli. Għattu tix tagħmel li pjaċir. Għalli, għattu tgħidli xejn. Għatlu mara ġejna noħdok rok. Għalli dik għad fis-separazzjoni magħha. Għattu tix ma tgħidli xejn noħdok rok. Ma għalli xejn u ħadna grok u għadda kelli jew. Ri kif titħaddet magħhom qed tifhem dejjem it-teħraġhom laqasilu xejn dan kienu ħajġġieldu qafalih. Kienet toġbok hekk li kellek dir-reputazzjoni dak Bertu. Għodna nindaħal ġerisellhom ta' jgħidu li murt tindaħal għallaġ. Qasilu sana waqratna jiġġieldu boġibba ġabla tuwilu ġarusu. Ħdajjem kien titċappas bid-dam għalli thank you mbagħad il-multi għax multi Manglejs. Għatlu tagħmel xek Alla ħatlu l-ġabla minn idu għatlu s-bizzajt għatlu ħalla ħajtlaq. Għadek sissa? Qasilu sana. Għallu dak xen tħalt kil-fer tal-buċċi tal-boġibba. Kien ħosli il-kontra ġifra xax ġellet, jan ma nkunx il-nara min jiġġielet fit-triq. Jissa jkun ġifri ġilli waqqaf turisti. Dok iż-żmien taruħ jagħti mara u mmawra għalla ngħidlu joj ma tistax tagħmel hekk hawn. Jiġri issa ngħidlek id-dritt minn sena law għandi 79 sirna ta' qalbi nidħol qabel kint nidħol għax kien ngħid spiċi niflaħim li jilim jan ukoll biex ma ngħidx kalma. Ngħid I don't care, jan mhux se jagħmlu għalija. Għattifhem spiċi għandi power li nieqfilhim. Illum sir naqta' qalbi nidħol. Dak zammawni konna la fil-buċċi zammawni qalbu li tmur xejn. Mara u raġel jiġġieldu fuq it-tifel, jiġabdu ħlawi, jiġabdu bdajn respect the baby. Bdajt naħjat jan, għallu l-għara ma tmurx għal irħilu tuħajt l-għallam. Iriri ju talqu bil-kwet unbat. Iriri boxer u ma naħmilx min jiġġielet fit-triq. Għad ma nġiġ fit-triq, irrit ikun vera accident gbejr. Xi tħoss ma meta tara l-violenza fit-triq, xibda jgħidilek bil-moħħok? Ma naħmilx li dak. Ġieli kellek accidenti, ma ftit ħafna u tattant ħafna u ma naħmilx nara minn dak. Immur nindaħal nista ma nkunx nafu. Ġifieri il-violenza orrajt imma laqwa li fir-ring. Imma fir-ring ma tiġix violenza tiġi bħal tal-futbol minn tgħallem li żjed jirbaħ, qed tifhem? Imma hemm element ta' kurrament, ġifieri. Mhux hekk ta' oġi. Ja ma narax.
Janna raħ li l-futbol għar minnu, mux jisim jġildu bis-seq kultant. U le, ma kultant, l-ambulanza. ma id-differenza hija li jekk inti tagħmel sliding tackle fuq xaħat u taqlalu l-arqub. Ejwa, Il-referi jgħidlek ma tistax tagħmel utik yellow card. Fil-boxing itik 2 points. Ma Forsi mhux l-arqub, ma tifhimni x'qed ngħid, jiġifieri huwa mistenni minnek anzi li tweġġel lil ieħor. Naħseb bil-futbol iktar tħonnes bil-ambulanza. Wadġaw saqajjem mill-li jmurru bil-boxing ġili ma jwadġawx laqas, ikunu jifilħu dak li qed jagħmlu, qed tifhimni. L-ewwel li biża ma konx tħoss, rabja kont tħoss għal ma minn kont iġġieled. Ma tistax. Kafe. Dik jgħidula li meta tir-rabja tiġi avversarju għall-appointment tiegħek, għax ma tibqax itteħ bis-sens, dak titħaddem moħħok tara kien tagħmel jew. Xegalna naqra psikoloġikament il-boxing kif għandek tinteraġixxi miegħu? Il-boxing tgħallem trid tkun mind reader fuqu jifieri, jassa tiegħu kif kun ħajxejr ix-xejri l int. Li jgħalek il-boxers kbar jteħol jħor ma jilħaqx jirrispondi, għax kif jgħamilek pum ikun għalaxħa minn għandhom mill-ewwel. Janġili kon nġilet, jgħid li jgħajja pum immur intiru u noħroġ narġa. Jgħid li jgħajja pum mhux nitlaq l-hemm, jgħid li jgħajja jew immur immetant immur bi-speed l-intijielu u naħroġ, u netħak beħum bat. Jgħid li fil-kodba tal-boxing li tiġi target għall-avversarju tiegħek meta tirrabja. Sewa. Titkun kalm ħafna. Ma mill-ewwel tal-limta dik? Id-djum. Għall-ewwel kienna nagħmlu l-ewwel round isna noqtlu xorxejn kont nitfgħu l-xorxin mill-ħabba li għal-isfel u mbagħad tikkalma, mbagħad tibda taħdem bil-moħħ. Kif tibda ġlieda tibda. Kien hemm l-aċitament l-ewwel round ikun qisu ġlieda ta' treq garfxa. U mbagħad tikkalma, mbagħad tibda taħdem moħħok u mbagħad taħdem sawi. Jiġifieri li kont tħoss eċitament mhux rabja. Le, rabja ma tistax tagħmel għax tagħlik taqli żiet jew imma mhux hemm tikkontrolla. Fis-sens sewwa u li qed tgħid speċjali li tkun irrabjat ma tibqax effukat, imma kultant ir-rabja terbaħlek. Ġieli kien jiġrilek li minkejja li forsi ma tixtieqx tkun irrabjat dal-bniedem vera jirrabjak. Nida tlajt ir-rabjat innukkjatu fl-ewwel round. Għax tilfuli. Mela nistgħu naqblu l-tip tal-boxing u ntuħ in-nar u nitfgħu fil-fireplace. Għax tilfuli kelli jerba' tilfuli kollha. Mbagħad issa dan impattilu da kollox u kif ħadlu bdajt intieħu għajtu fl-ewwel round. Mela ġifieri ġieli tlajt fir-ring irrabjat. U kont irrabjat għax rebaħlek lill-fighters tiegħek. Ejja, li dik vera tlajt irrabjat tant li ma ġilitx boxing, ġilit la Maltija ngħidulu. La Maltija, ġifieri la Maltija. Ġifieri it-teħ kif ġeġa. Ma kien dak id-eżbeħ tal-boxing bil-points hekk. Kont qed ittieħ biex tweġġaw. Biex twaqqaw żgur. Biex twaqqaw żgur. Min kien da l-avversarju ieħor? Għannajt kien Ingliż. Sewwa. Tim minn Hereford ġewwaw. U mbagħad kien hemm ħoħol kbir. Kien feħwejt iżjed minni u għalli darbohrom jgħidġili. Ma sekonda waħda, ġew tim Ingliż. Taqali. U ġilittu kemm 5 Maltin qed tgħid 5 Maltin kontra. Xi 6 kontra 6. 5 minn Hereford, dawk tal-baqra u qed tgħidli. Ejwa. U mbagħad minn Hereford kienu. Hereford. Issa daw l-erba' fighters, l-Ingliżi rebħu l-Maltin. U għandi qed tindanna. Għax daw l-erba' fighters kollha tiegħek. Ejja. Dak iż-żmien jien biex kienu nagħlem il-boxing tim ċaxa snin, jien biex kelli klab tal-boxing Malta, l-ġidet kollha minn tal-ġim tiegħek kienu jkunu. Sewwa, u mbagħad tlajt iġġieled inti kontra l-coach tagħhom, jiġifieri dak kien. Le mhux coach ħoħ. Sewwa. Ħoħ jarġa'. Għallissa għalli mija jġieled darba oħra. Lemma dalli tajtu l-ewwel knockout għax irrabjak. Ejja. Da min kien? Ingliż. Kien l-Ingliż li kien il-coach ta' daw li erba ta' li rebħu l-Maltin, jew kien wieħed minnhom? Wieħed mill-boxers, u kien hemm ħoħ mija wkoll. Sewwa. Għalli darba oħra ġielied mija jgħetlu. Meta kien hemm oħra niġġieled li qatlu, u kien fejn iżjed minnu, kien iżjed anke iżjed minni kien fejn naqra fil-pejs. U kont tajtu knockout ukoll jidhirli. Mbagħad mort għall-Ingilterra. U rebħu xi tnejn minn tiegħi kienu. U ġielitlu u fl-ewwel round kien boxer tajjeb daħħalli xerba daqqet imma kien niflaħim. Fl-ewwel round u għat ħanibqgħu sejna hekk qed ħajrbaħ li don. Għattax jidher li bil-daqqet ħfef qed jgħalibni. U ġej miegħi tras miegħi u inteħ 1 2 3 ġal-body jaw 1 2 3 kbar. U smajtu jagħmel għatħassa jen warġajt lura u nxajlu waħda kbira u
fl-ewwel round u fl-artu ma qomx. Fl-ewwel round. Fl-ewwel round. U l-gazzetta temmek ġibit knockout for revenge. And the blond daw il-fartuas ex-xim jisu doħdaqqa ta' mannara għand il-gazzetta il-ġim. Għaxu spiċi tal-għami biex jibħattili taħuħ. Taħuħ. Allora ġibu Ma tajtu knockout xorta fl-ewwel round. Armin taw lajtlu jidu bissu, dondem iktar mill-10 punti li jgħadlu, baqa minn dut fl-art ma ċaqlax. U bżajt, jem bdajt nibza. Marrux iduru għali jemmek, un barru pajizi tal-li n-nokketu, fjamlu. Wara l-nokketu bdejt tibza. Bdajt nibza. Un bat kienem wieħed jgħajulu il-massu tal-karozzi tal-gżira. Sekonda, l-axar daqqa ta' pon li tajtu, x'kienet straight? Le, waħda billa-min kbira, l-attuazat kan diħi Cross kbira ġviri, għedlumu. Ejju. U tistirdi jemmek, baqa fl-art. Kelmek wara? Ejju. Ġajtu tkellimtu wara? Ejju, uħodni d-dortija u għak jisu maġra xajn. Il-boxer ġifiri, dok il-ħejn, di għamlu ħilżom kollam, bat jikkalmaħu. U dejjemek jiġri nżomma t-nistaqsi. Ejju, kemmel li ħna qabel kena nibqaw impikati ħafna. Għawna kena nibqaw impikati. Sewa. Bat meta tlift maġaw vella, għallissa mux kif tagħmlu ntom to, għallissa murru nieklu. Ma spiega waħda, l-minet jismax mux kulħadd jaf minnu Joe Vella. Joe Vella. Mħarreġ fil-boxing ma tkunx taf. Kien champion ta' New South Wales, Australia. New South Wales. Għadu ħaj. U kien number 9 fil-Commonwealth. U meta ġaw, kien għodu ġaj minn ġili ta' 15 round ma karafu l-Australia. U l-għaw mawx minn jġilit miegħu, u mawħat jġilit miegħu. U kien wejt iżjed minni, kien light heavy. U jan kien minn miss il-middle weight. Għattu li minn ġirillu jan kien prozontaw sif. U kien timmur niġri nit-trenja dak iżmen. Ir-ramla tal-matab ngħidlu fejl misbla, hemm torri. Ir-ramla tal-matab. Fejl misbla baħar iċċak, hemm torri fuq gżira isa. Kien timmur indurmijaw bil-mixi jekk taqa' tindaħan ġa dak il-blat iniggesek, kien tindur magħha bil-ġerjek, u bad naqbas il-baħar noxawir. U kien hemm kmamar hemm is-saqaf kważi daqshekk maqthom il-ardin taħt l-art, poġġu d-dajes fihim. U kien qod nitlu nagħmel ix-shadow boxing ngħidulu nagħmel hekk, pum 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 pum. Il-belt kienu jkunu jofu. Kienu jarawni, jgħidu Robertu xi jitrenja hemmhekk. Dak kien hemm ġlieda qabel kien timmur nitrenja, kienu jkunu jafu l-belt. U kif spiċċajt tiġġieled ma' da ġifieri, ma' da Joe Vella, kif aċċetta? Le, aċċetta xtaq jiġġieled u qaluli u dak u nħoloq promoter ġdejt kien. Wieħed Johnny, bi promoter kien itsaret. Sewa. Kien wieħed jġib l-artisti minn barra, jġib billi dancers u hekk, it-Tiguljo kien iġejb u Salina Bay Hotel. Jieħu percent kien u jġib xi nisa jisfnu hekk. Sewa. Mhux stripteasers to. Kien ġeb waħda. Għax konna naħdim ma nżgurattik l-għamil ċit minn snin Salina Bay Hotel Night Porter. Le. Inti kemm il-ħajja kellek? Il-pulizija għallu li ħanfittxu minn faqattaj, għax kelli xillet ġoppijiet. Ekket najt. Kellek il-kazin. Il-gazin. Kellek kontaħti ma' Roadworks. Ma mux kolla f'sad naħseb kien hemm periodi da. Sibt il-ħin għal-boxing. U insomma, u ma da Joe Vella kif kommort? Ma da Joe Vella tlif bil-punti fa' 10 rounds. Ma għamil 10 rounds bijaw? 10 rounds, immi ġifiri kien id-blonuri kollha ma bniedem bħal dak ġifiri. Mux hekk? Mbagħad trenja, mux trenjajt l il-bira ġalu kiku sawa, kelli wieħed dimna 8 snin natu fl-imkien biex nitalma xurxejn Paul Cordona. U ġaltu jġirid l-ura baħlu mbagħad u da kbira. Tifhem ma tistennet li ħajjalbek Malti tkun champion ta' dak il-level, iva. Ma morru l-ura naqra forsi naqbdu nerġaw naqra il-biografija tiegħek għax isu ma tispiċċaqata. Boqafna isu fil-66 meta rbaħt il-seguna. Ejju. Umbat sir champion. Meta sir champion ta' Malta, x'kienet però kif kont tħossok, kont l-iktar persuna kapaċi fil-boxing fil-pajjiż. U ma xejn speċjali ġifieri. Ma kienx konfidenza ġdida pereżempju. Ħanajdlek, bħal ma jagħmlu għaw. Kont champion ta' Malta kien hawn 5 boxers, 6 prinċipali għalib tim 5 kien hawn.
Irbaħtilhom sir champion ta' Malta. Barra ġifieri kien hemm champion f'kull klabb, barra kemm talib champions biex issir champion għalek ngħidlek xi ħaġa kbira biex tkun champion mhux tad-dinja dawk. Ma dak iż-żmien kont irraġunaħħa hekk, jew kienet toġbok il-fatt li kont champion ta' Malta? Le toġbok żgur jew. Toġbok żgur. U nimmaġna li l-Gargur kienu jifirħu ħafna bik. Sibt kienu ġew private jarawnej u nsib in-nies tar-raħal kollha jistennawnej fil-pjazza. B'għamlu n-nar tal-art ġiex boxer siġġieldi, għax kienet 15 qabel il-ġlieda, lejlet l Santa Maria kien, u Samberġi jiġi 15 il-ġurnata wara Santa Maria. Sewa. Allura għamlu li ċekċifu ngħidlu n-nar tal-art, ġiex boxer si dawru jdejjem hekk uħraqt imjien. Estra. Jifri kont. Niftakar sawa. Kont l-eroj temmek. Ejja, dim iħebbuni sellhom ir-raħal iħebbuni ħafna. U inti fil-fatt kont isu anka protagonist f'pika bej iż-żewġ xerħula. Bej il-Gargur u Ħażebbuġ. Ejja. U kien hemm boxer ieħor il-Lippu l-boxer. Ejja. Dok darba tlift miegħu, mbagħad. Ma għajdilna naqra din l-istorja kif bdiet, qabel ma kif tlift. Wara dak kollha. Min kien Lippu l-boxer? Lippu l-boxer kemm magħruf jiġifieri li kien tifel b'saħħtu dejjem jittrenja rebaħ ħafna Angliżi. Kull ġlieda li kienu u kienna li kien hemm kull ġlieda nidħlu għalija, tifhimnej? Mbagħad iġġilidna. U jenni ma kellix min jesfiċi jgħallimni ċertu affarijiet, jen għamil biex innaqqas il-pejs. U fil-fattiju kien iktar ħafna minni. Kien itqal minnek? Kien light heavyweight u jenaqqas miss il-middleweight. Sewa. Għatimu kien kħaż zabbu ġeħbeb tiegħu, jgħidu kif għad iġġilillu dok feħiżiet minnek, għad tifimnej? Kemm kienet differenza fil-pis? Li ma jkun hemm għaddu kien żmien bl-istone, forsi kien hemm 5 kilos, u suppost 3 kilos l-iktar li jista' jkun hemm. Differenza? U kien hemm xi 5. U għalfej aċċettajt li tiġġilid? Dak iż-żmien aħna kienu ma kienux ġifieri ma. Jew tiġġieled miegħu jew ma tiġġieled. Mbagħad ħadd naqra kbira dejk. Għad issa. X'inhija li tlift kontrih? Tlift ejwa. Għalfej taħseb tlift l-ewwel darba? Għalek, ġem dajt namil dieta biex nonqos. U fil-fatt nżid kalli bżonn biex niġi rifil-wejt tiegħu. Ġaj dajjef jiġifieri. Ma għalfej x'kien nisib għalfej bdejt tagħmel dieta biex tonqos? Li għax minn għalina li iktar ma tkun ħafifa għal-boxing iktar aħjor, tifimnej. Biex tkun iktar iktar speed. Kien tagħmel dak ir-rekord ta' 3 sigħat u li jħor ta' 5 sigħat li jispiċi bartu bdew jgħidu kif jista' jkun jitlef, tifimnej. Imma kien waqaft f'xi tielet round. Kont waqaft xi tielet round? Għatlu rritnija fil-refelejn, daqsak, għat refelejn għatlu rritnija. Ma x'waslek għalfejn iddeċidejtek? Għax lajt erba' qed fuq xorxejn jew. Lajt erba' daqqet fuq xorxin? Flok jistennajt li jsir knockout għaft waħda, jgħetlu ma niflaħx inkompli. Sewa. Mbagħad sifirt l-Ingilterra għamilt. Qabel ma naslu l-Ingilterra, kont iddiżappuntat li. Żgur kont ħafna. Għamil dwejja ġifieri. Għamil xejja xejn hemm ħafna dak iżman jilabu 5 liri u hekk u jisu tal-liftin u hekk. Qalulek hekk? U ma jgħidulek x'hekk imma ġifieri tħoss li isem qed jgħidulek hekk jew. Żgur għax iktar u iktar peress li raħal tiegħek kien impikat ma' Ħażebbuġ. Kont ħossu dal-pis illi isek inti qed tirrappreżenta r-raħal? Ejja mhux hekk żgur kien ġampjun tal-ħmir ukoll dak iż-żmien. Ħmir li jsuqu l-imnarja huma kien hemm ħmir tajbin u l-Gargur kien hemm ukoll kien hemm jisu dik l-impika l-asta. Dak id-dwejja. Dak id-dwejja li kien qabdek wara li tlift. Ejja. Dan miegħek? Dem, t-speċi xtaqt namel il-return meta niġi sawhom, mbagħad mort l-Ingilterra u trenjajt ħafna hemmhekk. Qatt ma ġġieled uffiċjalment imma l-Ingilterra barra dawk it-tnejn li qed li kienu ħjasum fl-ewwel round qabel qatt ma ġġieled uffiċjalment, kien niġġieled Carnival Fair jgħidula min irid jiċċallenġak u jiġġieled. Tiftakar li msena mort l-Ingilterra Birt? Qabel is-70s gow, għax fis-70 mbagħad xi 68. Xi 68? Xi ħaġa. U għalfej għażilt li tmur l-Ingilterra? Kaspiċija tħammur m'hemmur ġa xogħol għalkemm hawnhekk ma kienx hawn xogħol laqqastu fil-ġebel jiġifieri. U mort l-Ingilterra u kien naħdem l-insejb Wals's Ice Cream kien ma' kumpanija Wals's Ice Cream. Imma il-kumpanija? Walls. Wals's Ice Cream. X'kont tagħmel magħhom?
Nażel il-ġilat. Kont tażel il-ġilat? Ejja, un bad ma domx ħafna, għax jen għattilim jen mux għaxol sajir, għalli tuqċ tajtek għax man tellawx il-kumpanija ta' għaklin biex nara pajis iħor, għalli li ma tistax tajtek, għalli ma kar xol. Un bad tlajt Londra, naħdim ma kontrattur Malti nisbaw. Ġifieri tlajt ma' dil-kumpanija tal-ġelati. Ejja. U ma domx magħhom. Ma domx bajt kont. U mor taħdem ma' kontrattur Malti li kienet jaħdem l-Ingilterra dak iż-żmien. Namlu wallpapers u hekk u nisbaw. Imma għalfej deġilit mur l-Ingilterra, għalfej ma bqajx Malta. X'mort tfittex l-Ingilterra? Għax kien fil-parti fil-ispertat jem l-Ingilterra nitrenja għal-boxing. Tant lat li kien nġejt il-Carnival Fair u meta mort Londra mort fl-kulab ta' Londra, Jack Solomons iġibuħ fil-kodba u bil-kappell, bil-sigarru. Sena għidlik ċajta ver imma najdela jen. Kien iġellit il-bojot ma' s-suwit. U s-suwit għammek dik iżmen biex ma najdu s-suwit kien għanilum Londra color block jgħidlu. Color block, ma jgħidja raġaju jħit s-suwit. Color block. Allura kienna fil-ġim nitrenjaw. U għamilt ħabejb ma' wieħed color block biex najdlu għak narġa. U kienna natu fl-imkien u ma naħdu xaħal xor xejn. U darba ġet trainer. Għalli l-lum tijaħtu għalli marriċ suwitaw. U lilu għallu I don't want Maltese here. Għallu fit-xitim ħard għallu. Wara sirna nofu u tajna s-soltu. Bindunajna li tajni iktar minn xor xejn. U ġefu għalli you try to finish me. Għatlu you try to finish me. Unbedat nax il-trainer għalli jak, għalli jak. Bakin kien kixif, għara kam ida tajjif, u il-trainer bil-kaskisna. Kontu kellimtuħum bat il-trainer? Kif? Kontu kellimtuħum bat il-trainer? Ma saqsejtux għalfej għala? Le. Għaxus fiġi biex jarm, bat għallin wara, għallin nintom it-nan tajben, jekk kelli xieġlida ndaħħalkom l-Ingilterra. Biex jara safej taslu. Ejju. Għallina kienem xieġlida iġi missing xiwida għalli rounds ndaħħal kim. Ma kienx tħalt. Kif kienet? Ġeriti konti trejna l-ġim ta' Jack Solomon? Ejju, Piccadilly jgħadja l-qalba ta' Londra, kan timmur bil-mixi. Soho, leda, kienet Great Windmill Street. Windmill Street, Jow Windmill Street. Jack Solomon huwa wieħed mill-ikbar promoters. Jiġibuh fil-kodba bis-sigarru bil-kappell u dak iż-żmien bħalma jidda tibda mhux jidda tibda Malta. Ftit kien hemm suwit, allura jiraqqas suwit mal-bojot. Allura kien jagħmel nejmiż. Kif kienet l-esperjenza? Mhux ovvjament min jaf il-livell kemm kien iktar għoli minn ta' Malta u dak iż-żmien. Ħafna iżjed, ġifieri l-boxing id-dinja kollha. X'ħassejt imma meta bdejt tara dak il-kwalità ta' fighters? X'għaddilek minn moħħok? Le, mbagħad kien mort fi klabb ieħor Bednam Green tal-amateurs u ġibt wieħed hawn, f'dan ma wieħed biex jiġi hawn. U rbaħtlu kulħadd lab kontrija x'kienu jifuh Londra li kien boxer tajjib. U rbaħtlu t-toks tal-Furjana, Freddy Knowles kien jismu. Il-Maltin tal-Londra killa labu l-flus kontrija li ma għandi ċans miegħu. Għax kien magħruf hemmhekk. Kien magħruf. U kien itwal minnej. Imma ħalli ġamur naqra lura għal-żmien tiegħek Londra. Meta bdejt għax ovvjament il-boxing Malta nasib kien ta' ċertu livell. Umbat once li tidħol il-ġim ta' Jack Solomon, il-livell nasib huwa differenti. Żgur professjonali laqqannas ma' nies għatli kif differenti xamli. X'inhu? Il-pjan tiegħu li kollu laqwa boxers u jġalli dimna tieħu esperjenza ta' trainers differenti kien hemm trainer ma'. Li anka darba inti għat li kont. Darba anka għawġ li ta' Muhammad Ali dak kien promotja. Le mhux promoter. Isgawr, Londra ta' Henry Cooper. Ta' Henry Cooper, ma' Clay, isgawr, imurru l-British Board of Control, fem murtjen, li jridu jgħaddu minn hemm biex jiġġieldu l-Ingilterra, kol min jiġġiet irid imur fil-British Board of Control tal-Ingilterra. U tallimt minn dik l-esperjenza? Tallim ħafna. U mort, u t-trainer kien ġempilli għalli tipprova jiġġib il-laċenzja ta' għalla xik tiġġib il-laċenzja multa ma tista' tġieled maħat. Għalla tkun professional mus suppost tiġġieled mal-amateurs mbagħad. U jien mort u provajt. Kol ma kien hemm tlieta bil-libsa iduru mar-ring u jaraw taqbad hemm ieħor. U tuwa ieħor il-laċenzja għalli erġa' mur trenja għalli warġajja. U flok mort nitrenja ġajt law mbagħad. Jiġri ma tawilekx il-laċenzja. Ma tawilekx il-laċenzja. X'kien joqsok taħseb?
bħala talent, bħala jew skill. Għax kif jinsorta wkoll, insorta boxer aħjar minnej. Dak li Stajt insortajt wieħed kalibru tiegħi iżjed, qed tifhem? Komplajt miegħu, abbadda nagħmlu 3 rounds, imma jtija l-aħjar wieħed minna u dar aħjar minni. Dar aħjar minni, jekk kien itwalu bida jilħaqni b'dawk l-istrejtijiet it-twal hekk. U dar aħjar minni u l-leġenza twalilu. Għallu l-issar ġejja ħanna intu another trial. Bil-ritratti bit-tabej bil-ċertifikat f'kollox, tu biex tidħol għammi ġifieri. U mill-esperjenza tiegħek fl-Ingilterra x'tallimt? Boxing ġifieri tallimt bi clubs differenti u dan. U l-ħajja li tara ta' pajjiż ieħor. Imma kellek pereżempju minn setajtik iktar teknika pereżempju? Ija, fil-klab so teknik nażjiet, imma bħala ħajja ma ġbinni xejn hemmhekk. Int fejn kont toqgħod? Kont noqgħod ġarraħal ta' Gloucester. U għamilt 3 xhur oħra Londra. Londra mill-ġiet kollu hekk, imma kien nimmissja l-familja u l-ħbeb taw ma sajtx noqgħod hemm. Semmek hemm il-Maltin ukoll Londra. Kollha Maltin kien fejn kont jien Islington. U ma dieħli minn bil-lejl u ħireħ niġġogja, jiġri anke moħħni training dejjem. U ma stajtx is-setli, ha? Le, ma. Immissjajtu ħafna hawnhekk kint. U fl-ebda punt ma kellek hekk dil-aspirazzjoni li tagħmel karriera barra minn Malta? Le, kienu jħajruni ħafna ma marriċ nitlaq minn hawn. Ma kellekx dik l-ambizzjoni? Le, murtemma għal-esperjenza biex nara pajjiż ieħor u gawdajt ġi fil-Ingilterra ġdejjem niġru l-emmulaw. Ma dejjem fissat fuq it-training, għattik ta' bil-lejl għax hemm qrib Londra. Kien hemm ħafna Malti ħbeb tiegħi kollha mill-belt ikunu dieħlin fil-għodu fis-6 ġej minn West End u li jarawna niġġokkja. Minn Upper Street għal 6 Road dak Islington indur. X'kienu jagħmlu l-Maltin hemmhekk? Dan li jkunu ta' bil-lejl u Bil-night clubs u hekk u kienu hemmhekk. Ġifieri daw it-tip ta' club owners u hekk kont taf. Għalhekk kienu jidħlu fil-ħodu ġifieri. Mhux owners biex ikunu tfal minn dan tal-belt, ġifieri mill-belt li żjed u hekk. Li morru għamlu karriera fin-night life ta' Ejju, jkunu hemmhekk iju. Ta' Londra. U int kont għax li kienet toġbok int il-night life ta' Buġibba ta' Londra kienet toġbok? Ta' Londra differenti ju. Differenti. Ftejk inti mmur. Kemm ngħid kien iktar moħħi fit-training li mura training norqod kmieni kultanna konna noħorġu. Ma konx mitla ħafna tagħha. Ma kienx li rrid immur biex nisfratta dak kienu kwalità ta' nies naqra ħajja raffiżiet. U ma kienx ħajrek? Il-Maltin. Le ġifri kelli li mmur għax-xogħol u mmur nittrenja. U kellek esperienza vera interessanti intu waqt li kont qiegħed l-Ingilterra, kont taħdem ma dal x'kien ċirku hekk dajdu. Ejju, dak kif tlajt kien meta kien ma tal-ġelat. Għallu li ġejja firaw, iddur minn raħal għal ieħor bħal mit-trade fair. Isa, iddur ġol park jgħidu, l-park minn għal-minn ma jafx tkun isa qabel bil-ħaxejx u bis-siġar il-park ġden gbejr. U tiġi kien hemm kollha tinet bl-affarijiet minn kull kwalità, issa trade fair, u kien hemm it-tinda kbira u kienu jiġġieldu boxing u wrestling ġafija. Allu jidoq il-inipel u jenu ġiex boxers oħra u ġiex wrestlers għandi li tratti l-ġim. Nitlaw fuq il-park u jgħid min irid jiġġieled meċi wieħed minn dawn. U nrid challenge'awni jikkomunikew, ma kien niddajja xejn. U darba challenge'an imbagħad għandna l-kamilt il-challenge'ani il-champion ta' Gloucester, professional boxer. U kellin ġilidlu, ġilidlu. U murtajim. Xaddilek minn moħ, kont taf li da kien il-champion ta' Gloucester meta challenge'ak? Le, wara sirt naf. Imma indonajt li u tajjeb, ġifiri, jen kelli ħafna esperienza ġifiri. U għamilt it-tlegram miegħu. U mar jitkellem. Għallu manager, għallu ritrawn ieħor. ħattu l-fommen, ħattu l-meni daja. Għatlu, I don't make another round, għatlu next time. If you tell me 10 rounds, I fight you 10 rounds. Għatlu but today for 3. Għax kien nuflek, kien għataħjor minni. Kien ħajtik battekata. Let's go, għallu iwret round iħor.
U jem ma ċettajċ. Ġifieri inti kont Don tiġġieled- ġafira mux ġlieda tkun mux ġlieda uffiċjali dan. Mhux hekk. Imma bil-referi u hekk. Iżgur bil-referi b'kollox. Bil-referi, bil-rounds u jitla minn irid. Ejju, jitla minn irid. U kemm kont tagħmelha ta' spiss di? Kol jum. Jekk idon 15 hemm. Il-15 ġurnata ġġiliet, waħda jew tlieta kull lejl. Ma nies li ma tafhomx, jgħidlu t-ġġiliet miegħu. U kienet toġbok dil-ħajja? Ejju, nħallas għalija, kontu trenjajt qabel ġiet, u kien hemm wieħed Inglejs kien, bidi għalli għaw t-tinejx, waġġaw għawnek t-tinejx, għatlu rajt s-sanoħtok bil-mat jgħan. U bidajtini bis-salt kollu, mbaċ nġemijaj. Dok izmek jintinta wahda taħt toħra fuqek, u d-naħġib tilu kaħlam bat. Għaddem l-inta, għatlu inti ta' nibsaħti kolla l-orjen għawtan bad minn missikxjaw. Muxek? Fil-ring ġifiri. Muxek? Issa. Esperjenza għan. Jekk indumu ġemman itħattu għandi storja ġifiri ta' 40 sena, mbagħad wara 40 sena ftaħt il-ġim mbagħad. Issa naslu għalih il-ġim, issa naslu għalih il-ġim. Lallaċ. Qed nipprova nieħu jienu nipprepara l-podcast bejt nduna speċjalment għandek seba' ħajjiet. Wara ta' Ġewvella, meta kelli l-Ġewvella, meta ġiet ma' Ġewvella l-aħħar waħda kienet. Ta' Ġewvella, però qabel Ġewvella kellek it-tieni ġlieda ma' Lippu l-boxer. Ejwa, dik qassam ma jtabel ma jgħidux joqgħod jiftaħara qatlet lift. Għax ta' waħda tlift. Ejwa, mbagħad mort l-Ingilterra, mbagħad ġiet lura mill-Ingilterra. Mbagħad terbaħt maġiġ Taljani Schreiber. Kien turnament tal-boxing da dak kien sajti mara kien. U kien hemm wieħed jen ieħor lit-seguna. U kien turnament. U jen irbaħt u l-isrif bil-punti. Kienet il-ġurnata l-erba, mbagħad is-sibt kien hemm il-final. U jen iġġieliet ma l-ġielet il-Litz mbagħad għax final. U irbaħt lu wkoll Giovanni Ladin minn għalik mhux Giovanni Ladin li ieħor. Nsaddok x'kien jismu. Insomma irbaħt lu u għandi trat ma nafx insibu x'rid nagħmlu f'inkwatru. Għax kien it-turnament tal-Labor. Sewa. U għam il-President Bottiġieċ jtini t-tazza. Janna li dajja bit-tazzek u jtijeli il-President. Għadġel President Jarona kien. Kienu kolem mek da tibta nis li ġeraw il-boxing dak iż-żmien. Dan kien ġewek peress li kien organizzat turnament tal-Labor minn kollox boxing bħal kieku biljard u għek għamlu bħal turnament. Tal-sports. Iġibu turnament tal-sports iġibu barranin minn barra. Min beda għedilna kien fuq kumitat tal-Labor tal-Sports? Semi, mejla. Tafu semi, mejla? Ejwa. Kienet jgħidilna li kien hemm punt fej Labor kien tefaw fuq il-kumitat biex jorganizzaw l-sports fil-Labor probabli x-sena kien da? Insajt, toj. Ma qabel il-70. Qabel il-70? Qabel jgħu kien il-70. ċekja nasib il-siba taf l-istoria. Schreiber, turnament tal-Labor u ġa Schreiber, jo. Ġili trenjajt ma Semi? Semi kien jitrenja? Ta' Semi kien jitrenja u ġellittu ma boxer minn tijaj, ġellittu fil-ring u kol. Sew, kien jitrenja hint li? Le, kien trenjajt ġellitlu ieħor u rabaħlu kienet l-isbaħ ġlida kienu kważi heavyweight li kien hemm. Kienu għamlu ġlida sabiħa ħafna. Ma Paul Cardona ta' Birkirkara. Da l-famus Paul Cardona. Da Paul Cardona mbagħad kien isu kien wieħed mill-iktar atleti u fighters li inti speċjali. 8 snin nagħtu flimkien kuljum. Intu Paul? Ejwa, darba għamilna ksebih, maħna kienna ngħidu ma ħanamlu ksebih, mhux ħan iġġieldu. L-oratorju ta' Birkirkara. U kien hemm ħutu jara kellu ħames ħutu oħra. U n-nies bdew jgħidu kemm taw, kemm qegħdin jagħtu, għallu għallim lil-ħutu n-nies. Ħutu għallu tittaru mir-rum issa, mhux hemm hemm jilagħbu qegħdin, irribajnietna kienna nagħtu b'ħafna b'konfidenza li qatt ma ħadna xhur xejn. Dimna xi 8 snin nagħtu kuljum flimkien. Għax dan mbagħad Paul Cardona eventwalment. Għalhekk imbagħad jiġifieri mbagħad meta rebaħ li dak tajtu l-esperjenza jien kif jiġġielidlu l-Ġewvella u rebaħ lil-Ġewvella lil min rebaħ lilej. Għax kienu kien ta' staturi kbar minnek tara l-Pawlu u l-Ġewvella dawn ġganti f'Amberti u qed tifhem illum rġiel kbar. U dak iż-żmien kienu jgħadduni ġifieri forsi 5 kilos, imma 5 kilos ħafna fil-boxing. Jien 5 kilo kint nista' nħalleh itinej ma nħissewx jekk kien teħdaq nwaġġew.
għalek il-boxing bil-weight, għax id-daqqa bil-pace tal-lim ħafna. Mela, tkellimna fuqek bħala persona kont taħdem fin-nightclubs, bħala boxer, bħala ħaddim l-Ingilterra u li kont tagħmel ukoll anka daw il-firi, kont parteċipi f'daw il-firi. Mbagħad eventwalment bdejt familja inti wkoll f'xi punt. Ejju, mbagħad fiċi dejjem il-ħajja ta' ġovni, demanti kelli jommi ħajja għax immur nar mill-ħwejjeġ jew skużi nirremetti timsaħli ir-remettar ġib li t-tefis-sodda xi trid iżjed. Kont irremetti ġifieri ħabba xorb? Kultant ġifieri, kultant ġifieri jekk issemmi darbta jew tlieta imma meta kien nirremetti ġifieri jkollok l-ommok tiġi toħsibek iġib li t-tefis-sodda u hekk. Ma kien tanti kos niżen il-ħwejjeġ normihom insibhom lasti mitnijejn. Irri għatma t-kat li nizzewweċ ġifiri, un-bat mita mietet għat-tiswa, għalli kalli 37. Għat-tissak niltaqa maċħate. Ġviri ta' 37 kont għalek toqgħod id-dar? Kien ila majta forsi xi santajn il-mami. U ta' 35 kont għadek id-dar? Ejjo. U d-dar u l-mami għadda tagħmellek it-toast u t-te? Skawriw. Mela. Umbat kif mieta t-sess kienu jgħidu li sib wahda n-ortaf taqli bajda. Għalet oċ wahdek, għad tifimnej. U għat li kittiġi għat-training kien ġaf taħt il-klab. Kittiġi t-trenja. Ġikon diġab missjoni inti għandek bżon nissib mara. Ejjo. Kien nitrenja ma xi turista, kien nabbi xi turista nġiba sal-ġim u hekk. U trenja naqra. Jekk tkun żgħira kien ngħidilha kemm sabiħa qasira hekk. U jekk kienet tkun twila, ngħidilha I don't have hands to hang you, how nice you are. Dejn nitrenja insomma kif nimpostura naqra, ma kienx nof jew. Kif timpostura naqa? Mhux hekk tiġi. Timpostura, qed smajta timpostura. Timpostura speċi Iżżija l-beħta biex tfaxħru. Biex tasal fej. Timposturoħ kitkim biex dogju. U minn fej kont tabbi? Le, timpostura, jisek. Impostur taf xieġibiri? Timpostura, per ma taġibni xid-daqna tijak mela ħana un-naqmat mijak. Title? Naġu kimma kemmi sabiħa, kemm xarqit li kum badnajt f'qalbi dak kif għani bajdaw sawdam. ċajtaw ġifiri. Tajt xi ħaġa, anke jekk ma tkunx. Mhux hekk biex tasal fejn tixtieq tasal. Ejja, mhux hekk, ejja. U minn fejn kont tabbi int allura? Mhux boġibba jani. Best kont id-dormen. Ejja. Kien ikollok dik l-opportunità. Mid-dormen għadna. Meta kont taħdem bouncer u hekk. Ejja, meta kien naħdem bouncer iva. Qabel ma nkompli bil-konverzazzjoni ma' Berto Camilleri nixtieq infakkar li għaw numru ta' azzjendi li ngħiduna daqqatit biex dan il-podcast ikompli bitriq li qabad. Dawn l-azzjendi huma il-Maple, il-Vinja Capricci, il-Browns, grazzi l-Apex Media, ringrazzja il-Kutriko, il-Garmin kif ukoll Angelo Aquilina, Derek Meats, il-Quick Fix kif ukoll e-cabs, il-ħeġġitkom fil-fatt alla min għadu ma għamilix niżlu l-app, tistgħu tibbenefikaw minn ħafna promozzjonijiet fosthom l-e-cabs Circle fejn iktar ma tirkeb aktar se tirċievi skontijiet. Da kollox għalissa minn ħati narakom minnaħa l-oħra jien u Berto Camilleri. Ma, minn fejn nibdew taħseb l-aħjar issa, minn meta ftaħt il-ġim, jew minn meta l-tajt Marita? Minn meta ftaħt il-ġim. Għax il-ġim, għax huwa qabel ma l-tajt Marita, nimmaġna. Ftaħtu l-ġim ju. L-ewwel wili bnejt f'dik l-erja, jekk li ġejt il-Gargur, dik l-erja kollha. Jien l-ewwel wili bnejt għalik kien hemm. U ħarġet il- Meta tajt dik l-erja kollha ġifieri qed ngħidu. L-erja tal-oratorju biss kien hemm. Id-dor fit-tela xirba t-djar kien hemm biss. L-oratorju fejn qisu dak il-karpa u dak il-parapet. Dawk il-ħnejjet hekk. L-oratorju li qed fil-quċċata tat-tela. Hija kollu Eli. Eli kellu kien faċċata kollu. U tibnejt hemmhekk Excelsior Street. Mbagħad ħarġet dik l-ambijat kienet tal-patrijiet. Imbijat u qasmet plots, u dwar dik it-triq ta' madwar il-ġimmek, dik kollha plots kienet 4,000. Il-plot. Il-plot.
Is-sena għadi jgħidlu Roberto kam għamil flus mill-ġim, ġifiri u dan. Jen, il-wirt li ħallaw l-ummi u missieri, kelli ġifiri ma kellimx flus, ġifiri aħna kienna ngħixu bir-raba. Missieri fil-ġebel u għek. U imma kelli mill-wirt tan-nannu jarġa. Minna ħadet najn. Li kien. U masni erba plots jen. Plot ġifiri sħax ta' xemija. 25 wisa. 100 font u 25 faċċata. U dak iż-żmien u mbagħad inqasmu bejn l-aħwa u masni bħal ikun nofsa jen 50 lem u 50 law. Sewa. Kelli erba. U baħħajt 4,000 il-wieħed. Imma kull waħda li nbieħ nixtri biċċa mill-ġim. Der xtrajt 4,000 l-art. U mbagħad xtrajt fuq il-garaxxijiet wara u niffitti u 4,000 oħra saqaf. Saqaf ta' garaxxijiet l fuq wara fejn l-oratorju. Xtrajt is-saqaf, beħħejt, ma bijom xtrajt band oħra, mux bekk għamilt il-klab, għatti fimni, bdajt kulla l-frira, ndaħħan nixtreħ magni. Issa għandit nanġajint minn 4,000 lira l-wahda. Demek nafu. U din esperimenta fuq il-magni, kol mi jiġilu ma jiġi bħali li mill-ġdida, li ma magna ġdida. Iriri ma sibtux last il-ġim, ġifri mill-art, xtrajt l-art, u dajem nirranġa ħagġu. Dajem dak il-tir. Dajem ċajn, u nisallu ma għalamna jen, norqot u l-ġim bis. Kont immaġna minn dak iż-żmien, kont immaġna li Bertus Gym ħajsir il-Bertus Gym li nafu l-lum. Meta ftaħtu kienu jitkubija, tiftaħ ġim il-gargur, tiftaħ ġim il-gargur. U dak iż-żmien ma kellix nies u l-lum għaw 2 f'kull raħal u kollha għandi minn nies u jena għandi nies iżjed. Ġifieri dak iż-żmien kont waħdi u ma kellix nies. U l-lum fatħu ġims kullimkien u għandi nies saru konxijat training iżjed. Qabel tara marru taħsillar, titla tonxor fuq il-bajt, bil-banġija taqqastif lahom. Il-raġel jiġi mix-xogħol imur jew jażaq l-għalqa, jew għal-kaċċa, jew jinsob kollu strapazzu jivvinta biex rekreazzjoni wara training. Dak spiċċa, dawk assistaw jagħmluhom illum. Illum il-wuxi malli jitfaw l-arba jieġer qasna f'naħsel, it-tfal tiġi titfaħħim u fl-oħra tnixxifim. U la titla fuq il-bajt u bil-ħin ta' taqlaħħom mhux kien ta' taqadhom. Inti tagħmel għax inkun rieda ddur il-magna waħedha. Jiġifieri dak iż-żmien kien hawn ħafna strapazzi. Orrajt li strapazzi imma l-bniedem kien on the go il-ħin kollu ġifieri. Illum tażżen u jmur il-ġim. Mhux hekk tiġej, imma jkollux jagħmel ħammur nagħmel si għal-ġim ħaniċċaqlaq naqra. Ġifieri. Nas illum għan iktar ħin għal affarijiet fiżiċi għax kif qed tajt inti x-xogħol tagħna m'għandux dik id-diffikultà fiżika li kien ikollhom dak iż-żmien. Mhux kulħadd fil-ġebel kienu dawn l-affarijiet jew. U anke llum hemm iktar edukazzjoni ma' wkoll. Ħafna. Hemm iktar edukazzjoni li tajjeb tibqa' aware tgħidulu bil-politi u l-eżerċizzju dal-affarijiet. Kilħadd sar jen naħseb li. Imma għalfej qbad, għalfej nexxielek taqbad, taħseb. Għax kien tiffissat jen, dejjem xi kamra wara ħanu ta' għalxajn, ġifni trenju u nagħmel kollox mingħajr ebda flus jew xi ħaġa l-boxers kollha li trenjajt. M'hemm ħadd jgħid li ħadtu personal trainer mit-champions kollha qed tifhimni. Ġifieri inti fil-verità. Ferħan ħafna bekk ġifieri. Meta bdejtu l-ġim ma bdejtux ban li tagħmel il-flus minnu. Li għandi ġim li biex noħu pjaċejr, għandi ġim. Dan għalik ċajta vera. Kienu jiġu, jew taħna u maħnex, jew kellim xi semiħor. Aħna jew maħnex kienu programm. Mitzi kienu kull-jum, mitzi. Ilu dam. Jisu fl-85. Jisu fl-85. Fl-85 ma nafx. U kienu jiġu. Komedi imma daħqu. Maħx, aħna u maħniġ niftakar. Jista' jkun, ma mhux dawk jarġa, da qabelim jarġa. Insomma, u bdaw jiġu l-ġim. Nem minnhom. U għattelim ġibu xi ħaġa fuq il-ġim jen. Sena ċajtoru. Għattelim ġibu xi ħaġa fuq il-ġim. Għallu li jiva xi darba nġibu. U ġibu. Għasad ġimma fuq il-gazzetta narruwa. Jħorġu fuq il-gazzetti kienu kell. Għaw ġims madwar Malta kollha. U mal-arton os mill-pis, għax ibatlu lek il-bwiet. Tajba. U liħor kien xi jismju. Kien hemm ta' xawka mir-raba kien fih raġel. Jaħruġ gazzetta xawka kien jisimha.
Xewka. Ila flejti, so kiltu għatnajt jen, flejti 5. Ma nafix din. Imma jek dak jisibu. Inħoss li ġili tkellimna fuqa di xewka, ma nistax niftakar ma nitkellem fuqa. Biex neggis ġifiri. U kan jiġi l-ġim ukoll. Raġel mir-Rabat. U għatlu ġib xi ħaġa fuq xi darba. Għalli iwu. U ġeb tlif ġlieda. Fenti li malja, jew dik tat-Taljan. Oħra kien tirbaħt, għamilt l-ewwel 3 round tliftim. Mbagħad kelli trainer xi ħdajja. Għalli tmurxa għax kien twejl. Għalli tmurxa għal ħeżjiet int, ħallah jiġi jew. U meta jiġi jew int għandek avvantaġġi milli tiġri u raħ. U x'inbidi jiġi u bdejt nilqtu dajjim. Allora rbaħt 3 u rbaħt 3 jena x'għal 6 kienet. U rbaħt. U ġibni don tax-xewka ġeb xi ħoġa fuqi. Ma semmex ismito, u l-boxer bil-qiegħda fuq il-banketta. Xuftaj maqsumejn wajna him tal-lajna hekk. Issa ma kienu jiċajta. U l-trainer bida jrawwaħlu hekk. Għallu b'qasajjirak to, xajjirlu fil-vojt, għax għandi kalmu t-teħriħ to. Għagġi, dajjem naqlak int, min ikun fi xena. Aħna kien għamlu zbal bissi, samma ma jaddu ġiemu sana jistudjaw xinu ma jgħamlu. Kien popolari il-boxing dak iż-żmien? Kien ikun inqas, imma n-nies kienu jagħmlu għal ħiżjiet. Dan li jġibu 20 ġlida, l-lum kienna nġibu tnam min-nies aħna. Dak kien għal-friw il-lum, dak kien nġibu għal-fruħ tnam min-nies. Imma kienu kun jaf kulħadd li ħadd iġġiela. Kienu jagħmlu l-posters u l-gazzetti wkoll. Mela għandi joħra tal-gazzetta tan-nazzjon. Ġibni, meta ġejt ma dak it-Taljan li għatlik tlift, u għajd darbanni, u għajd bil-qiegħda fl-art, u komplajt il-ġlida. U l-Bertu jisu soldat tal-karti. U bl-itrat. Kif kontu ħadam? U murtalija. Murtalija. L-istamparija tan-nazzjonalistija. Mux għad semmi minnu ma mxax fuq. Ilu majjiet. Mortalieħ u ġġala. Biex najdlu speċi, għadlu ntanġli da bħal dej għadlu kil-ħatti faħarni li jissan iġid ma minn il-rejt u għarra jasir ċampjon ta' Malta, fil-fat. Għadlu dak li traġġibt, ħareġ il-gazzetta bil-kwit kollu għek. Għalli dammu xint, għatlu ju, għalli l-ura. U minn dak iż-żmien ma bqajx nuħali jiżjiet titla fuq il-park. Għakkan jgħidli missieri min jgħidlu tijilu u min jgħidlu minn iżommija, għatti fimnej, minn iżommija kienu kontrej, kwalinkwa partita li tagħmel qudiem in-nies jew. Ġifieri tgħallim li ma tawx għali jambat, ħareġ il-gazzetta bil-kwest kollu, nsemmih. Jak trid? Benny Patch kien. Benny Patch? Benny Patch kien editor part-time man-Nazzjon. F'xi 70s. Mill-belt, ilu ma jittu. Imma kien fil-komitat tal-boxing ukoll. U dik kienet l-aħħar darba li ħattalik fuq xi ħaġa li kitbu l-peress dwarek? Issa fakkarni biex ngħidlek xi ħaġa. Kienu jew Billy Japab u ieħor Ċali Dabon il-komitat tal-boxing. Sewa. Ħanaj xi ħaġa isa ma għandex taqsam darba kien hemm inħib nara. Dawn ix-xjoħ jitħattu iżgħar minni ta' 7 sena dawn li kienu fuq it-tablet li jgħidu dal-5 pariri ta' għamilim, ġew da' 5 pariri kontra n-nisa, jew 5 pariri kontra hekk. U nħib nismaħħim. Kien hemm wieħed tal-università. U għallim illum għandkom lesson fuq dal-ktieb. Għallim l-ewwel wieħed ħajkjum fuq l-ewwel faċċata. U hemm l-faċċata bajda sabiħa, indurata bid-depek. U hemm li la taba f'nofsa żgħira hekk. Għallim illum l-eżami ta'k imħataraw dil-folja fuq l-ewwel folja ħajjum. Għallim x'intom taraw? Kilħat dik it-taba ser, dik it-taba prof sara, dik it-taba tan-nofs. Għallim allura karta sabiħa bajda bħal dejn indurata bil-gwarniċa tad-deb, ħadd ma ġietu f'rasu jgħid kemm sabiħa. Iri għalek għat li aħna kif ħanamlu żball daqsa kedi u taf x'għamil tagħmlu. Jekk tagħmel 20 murtal jekk ixkattaw iċkattalu ta'. Ġiri, dik naqra jaraw. Pero kienu jifirħu bik u koll il-nis. Le, jedan wieħed għanni kienu jifirħu ħafna u jinkoraġġaw kon kek titlef. Imma ġiri jek jiġu jtibajad li. Ma kun jisat jistennik biex tuħu dak l-isbal biex jikollu l-opportunità jikritikak. Għalfej taħseb ikunu hekk in-nies? Għax jisna maħluqin hekk.
Nadak ġifiti bajjad li kujħalli naqra zaħiraw, tajtara naqra unak il-ħir, u dak kollu tinsija, bħal matlik l-sera tal-professor li jurijim il-karta l-bajda bit-taba zaħira. Il-natural. Il-natural tijak ekku Le jenta għallimt, ġili asnaf naqra u naqra fuq klej, tafx għal klej, għal tarawx il-15 round li għamil nisfin u nirbaħ, tarawx għamil ta' għalijim. Jan ja Roberto ċampjon ta' Malta, konti mmur ġol wet wahdi. Naqsam il-wet minnaħa l-oħroġa taraċ pet kol tarġa. Għal 10 darbiet. Konti mmur indur mal-gżira tal-rejt innajdu laħna dek, il-gżira tal-Mata bħem gżira. Jek taqat indaħan bil-blat niggesek biex muħħi jahdim kull fan qed noqmos u niġrijek. U ġifiri, tittara xamil, inta għal dal-programmi li t-taħdim u tiġri u tamil, dak jissejru xaħat, jaw jgħin jitħattu jgħaddu żmien dawk. Muxek. Dikej ġifiri. Muxek. U taħseb li għalek irnexxilek issir champion inti għax kellek din ir-rieda li taħdem iktar minn ħaddieħor? Ejju li tittaħdem għalija, u minn imur jiġri fejn jaraw ħin-nies, u jen kien nistaħba, qed ngħidlek dik il-gżira ma jidħlux karozzi hemm mir-ramla tal-Mata bħal baħar iċċakek, u t-torri qiegħda u mmur indur mat-torri minn mal-baħarek, fuq blat niggesek, u mbagħad ix-xawer naqbes il-baħar u nitla' u nipparkja l-karozza hemmhekk fil-qalba ta' baħar iċċak. Jiġifieri tittaħdem ħafna ħejju taħdem. Issa il-ġim ftaħtu 41 sena ilu, qed tgħidli li biex tasal għalih. Kont imur għax-xogħol hija naħdem mal-gvern. U kellek tbieħ il-wirta li ħallewlek il-ġenituri. Mela dak kulħadd jafu ma baqa li xejn jiġifieri. U meta bdejt tiftħu il-ħin kollu l-ġim, meta sar biex ta' ġim li jista' jużaħ kulħadd u li tista' tagħmel naqra business fih u hekk. Fil-bidu l-ewwel 5 snin fiċi xfetta għal-boxing bis. Sewa. U tallat Tim Ireland, tallat 700 mill-ġim. Kien is-solar ta' taħt bis. Is-isfel bis. Fejn qiegħed bħalissa? Is-solar ta' fejn għamiltu tan-nisa, niġu għalija mbagħad. Fejn għamilt tan-nisa. Għax għamilt l-ewwel solar għannis kien għal-boxing bis. Mbagħad kien ġiet Tonika mill-lejl u Frank Attart ġeb il-ħaddit kellu 200 kilo ġibhom mid-dar, kien joħd dik it-triq, u Tonika mill-lejl bida jaħdim lil Magni qalli xi darba ibni fuq. U l-Magni ħaddim tal-bżonn ħaddim imli kollha kien. Il-crossing, bench press, incline bench press. Għamil li ringiera Magni ġib welder 100 hemm u jaħdimhom li hemm. U bdajna l-bodybuilding għalih u l-boxing għalih. Bekk. Mbagħad komplajt mbagħad meta bdajt ndaħħal xi ħaġa tal-flus u nbeħ li kien baqali kelli biċ-ċart ma tistax tidħol għalija żungata meta għallira bagħata. Xtrajthom treadmill dak iż-żmien, l-ewwel treadmill li kienu Malta naħsib. Mant mill-Marsa wieħed ġieba wieħed nsejġ minn kien, bil-inġinier sandi kien, bil-inġinier ġef. F'dal punt, it-tir tiegħek tal-ġim, x'kien illi tibda toħroġ il-fighters minnu? Ejju, uħrjam ġallit qabel, mbagħad kienu bdejt innaqqas jien mbagħad mill-boxing. Milli tiġġieled inti? Inti meta waqaf tiġġieled? L-aħħar ġlieda tiegħek ma' min kienet? Ta' Ġovella. Ta' Ġovella, u ma' dawk l-Ingliżi? Ma' dawk l-Ingliżi, mbagħad ir-responsabilità tal-ġim u bqajt naħseb il-ġim ma kelli ċans noqgħod nittrenja n-nies u nittrenja jien. Ġifieri tiftakar li msana kienet li tlajt Hereford tiġġieled l-aħħar waħda? Ma kellix il-ġim, naħsib, ma kellix il-ġim tu. Kien għadu ma kellekx il-ġim? Le, ġiri fuq 40 ila. Sewa. Ġifieri mbagħad batt il-ġim bit-tir illi ikollok x'imkien fejn titrenja inti, ikollok x'imkien fejn titrenja l-fighters? Ejju, mhux hekk. Ġifieri tara lilek innifsek bħala ħassir trainer inti? Ejja, trainer ħajti kollha kont. Ġifieri jien meta kont ġifieri l-Musta, kull ġlieda li kien hawn, kollha boxers mill-Musta kienu mill-Musta. Li nitrenjhom mill-Musta kull ġlieda li kien hemm prinċipali, kien hemm ħames ġlied qabel kollha minn tiegħi. Sewwa. Imma mbagħad meta ftaħt il-Bertus Gym. Ejju. Bittir li tkompli f'din il-modija. Ejju, ma tantx imbagħad kelli boxers imbagħad. Waħda l-ħadd ħadthom Ireland jiġġieldu meta ftaħt il-ġim. Sewwa. Murna Ireland, u ta' Ireland ġewwaw. Għax kien hemm kumitati mexxini ġifieri. U mela, bdejt tgħallem il-boxing f'dak l-ewwel żolar u beda l-bodybuilding ukoll. U meta fl-impunt sar beda jsir popolari
li bdejt tiftħu l-ħin kollu, għax fil-bidu għas kont tiftħu ġurnata sieħa, le? Ejja, le fil-bidu li għaw. Mbagħad, 60-20 sena ilu, spiċċajt mix-xogħol bis-60. Għana dimħriġ diska diħel 80, 79 għandi. Ġifiri 20 sena ilu, id-digajt ruħi, ġifiri ħajti il-ġim. Imma qabel 20 sena ilu kont ġa tiftħu. Da żgur l-20 sena l-oħra miftuħ kien ikju. Ma kelli xi tifel jieħu ħsieb hekk u dan u kien qisu naqabbandin xi hekk kemm jiġu jittrenjaw. Hekk. Kien ikun 3 liri fix-xahar jew 5 xalini ta' darba. Kienu għadna bil-flus l-oħrajn. Taf li niftakru jien 3 liri fix-xahar. Għari għandi 40. Għabbel nbidlu l-flus. Mux fis-72 nbidlu minn għalija l-flus. Lex fis-72. Le. Mux dawn tol-flus, issa. L-oħrajn, mis-soldi għal dawn. Le għari naħseb l darba li ġejta għandek kien fin-90 xi naħseb 98 xaħġek, naħseb. 98-99. Ma kont diġa hemm inti. Ejja. U kienu kemm l-iżnaj? Ejja, minn hemm iż-żawwiex tiġifieri u bqajt tiġifieri fil-ġim tajjat lil marra int ħadd tiġi tiekol jew ħad tibqa' hemm, jiġifieri u nisallum nagħti ħajti għal hemm jew. Fil-fatt fil-għodu rita kienet tiġi f'silna. Ejja. Niftakar, żgur, kon qed nistennewha barra. Jen away, żgur, jen away. Kienet. Kien għadni naħdim naħseb imma. Naħseb kont għadek taħdem, naħseb kont mur ix-xogħol. Dak iż-żmien kienet timmaneġġja ħrita għal-ġim. Jen away, jgħid toqgħod xemma nkunx hemm jien imbagħad nixxen niġi nħosseb kollha. Tiġi tiftaħi. Flaxija kien hemm li żjed nies kien jew. Kienu kun hemm l-iżnaj? Ejja, ħiżnaj dok ilu miegħi minn dejjem jew. X'inhi l-istorja hemmhekk l-iżnaj, kif tafu l-iżnaj? L-iżnaj kien jiġi għal boxing żgħir. Kien qabel taħt il-ġim. Kelli kamra nittrenjum fija u sifirtu barra. Sifirt 700 barra jġildu jen minn ġal kamra mux mill-ġim l-axħar waħda biss li morna Ireland. L-oħrajn tal-lajtu għal-Mediterranean Games il-Martin u kalli Roberto De Bono u kull tal-lajtu l-World Championships tal-Boxing. Itnemma rebħu xemmi jiri biex taħal sammi titċi ħaġa speċjali jew biex tasal memxa li tirbaħ li ħadse memxa ħaġa tajba ħafni jew. L-iżnaj kemm il-ek tafu inti? Kien zaħir, kien għodu ġifiri taħt li tamata kien jiġi għabel taħt il-ġim kelli kamra għal-boxing base fil-pjazza tal-Gargur. Kelli kamra għal-boxing base. U għadu miegħek le? Ejju, sessiju. Għaxib il-pensjoni li joħroġ ma jinsox it-lesnin oħra. Għandu ġiri 57. Dejjem hemm nafu. Minn dejjem kien ħad jgħidu li golfan niltaqa' Martinadu hemm. Ejju. Għalfej taħseb baqa miegħek da snin kollha. U għax nirrispettaħi u jirrispettani jisirna bieċa waħda żżawġ minn meta kemm miegħi tfal ta' 16 sena li hum jiġifieri. Għamel ħajja ma miegħek. Żgur ħajja. U għax insorta dilettant ukoll li hu. U jitrenja llum jagħmel sirkit tal-boxing. U għadu jikkoċ għan-nies? Għadu jagħmel darbtejn fil-ġimgħa jagħmel sirkit training għal min ikun jixtieq. Circuit training tal-boxing. Għadu jgħamela dik li jitla handstand fuq l-incline? Għadu jgħamela kultant ju. Kien jgħata, kien jixrof li xkollu minnata rasu l-isfil, Ej, għat jimxu fuq idej, u bat jgħabat il-fliexkon u jixorbu. Kaxxaġen. Blistroj, rasu l-isfil u jixorbu. Hemm komunità tal-bliħu hemmhekk Anbertu. Hemm tim ta' filgħodu jiġu jgħidu minn fuq il-futbol u minn hekk u minn hekk. Bad flasha jkwiża jarġa' jiġu ftejt u jerġa' jittim ta' flaxija mbagħad. Imma mal-ġurnata dejjem kien hemm 4-5-6 trenja. Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenza tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Jiet nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed issegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/John Mallija u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna bidik ħadwa. Qafa sabru. Ma qed naqbdu naqra fuq il-ħajja tal-familja. Kif sviluppa dik l-istorja, ċinti għandek żewġ tfal,
il-mara Rita li kienet parti kbira ħafna minn din l-istorja. X'kienet tgħidlek meta kont taf il-Rita kont għadek qed tibboksja? Le ma kienx taħt jgħidula minn jaf kemm kien tinkwita. Għaltilhom meta spiċċa jien bat mija kien spiċċajt mill-boxing eżatt. Għax ovvjament minn jaf ma laħqitniex. tinkwita kieku. Għala kienu għaltem jem ma laħqtiwx. Peress li dak ma jagħmlux. Ma kienux jagħmlu li ma laħqitniex. X'kont tagħmel dak iż-żmien? Meta twildi kien champion ta' Malta kużej naħsib. Ma kemm kienet 15-il sena. 15-il sena żar minnek. Ejja. Żmien kellek 37 u kellha 22. Meta ltqajt magħha. Hekk naħsib. Sewa, u ltqajt magħha l-ġim u qed tgħidli. Ejja, kif tiġi trenja. X'kont tagħmel inti dak iż-żmien? Le, bat nagħmel naqra weights biex inkun nista' nagħlem l-oħra kif jagħmlu l-weights, indur il-bankijiet kollha. Nagħmel naqra. Sewa, kont M'għamel bħala bodybuilding biex nurihom kif jittrenjaw. Sewa. Imma nabs fitza, kont tagħmel fisik tiegħek jew hekk. Imma bħala xogħol kont għadek taħdem mal-gvern. Kien għadni naħdem mal-gvern. Roadworks. Ejja. Kellek il-ġim Ejja. u kont għadek taħdem għaw ma' night clubs u hekk. Le meta żawwiex tat-telessa daqsa kienet taħdem ġa fabrika ta' żraben il-Lloyds kien jisimha San Ġwan. U t-telessa meta niżżawġu taħdimx fi żraben ħosseb il-familja u jagħmel ħadin bil-lajl. Għamiltu dak il-patt. Dak il-patt kien iju. Wasaltu għal kompromess. Ejja, kienna kontenti dejjem imbagħad. Kontu kontenti dejjem. Minn dejjem kont nemmen ġifieri li fl-antik iżjed li mara titkun mara tad-dar qed tifhimnej mhux ġifieri illum illum diżonor tgħidilha mara tad-dar. Illum sar diżonor tgħidlek il-mara toqgħod toħseb it-tfal u s-sajjer u tara x'hemm bżonn fid-dar. Kienna noħorġu. Ġifieri aħna ftemna dak iż-żmien kemm baqa' hekk, illum baqa' Alla ħares ma baqax. Toħorġu fl-imkien, mbagħad bdajt li meta noħroġ magħha nixrob. U bdet tissettjan għax kull fejn immorru Roberto għamillu. U trid tiġri minn ħanu talli, qort immorru noqgħdu bil-noqgħdu pjaċir x'imkien, mhux kull fejn immorru Roberto għamillu u jan inkun irdna għax hekk inti mdurri barra ngħidlu bl-Ingliż. Niġri minn ħanu talli ieħor. Tagħmel il-ħbieb hekk, tieħu pjaċir tixrob u tiġri minn ħanu talli. Ma magħha kont tieħu gost? Ejju, mbagħad kien drajt jew mbagħad dejna ħorġu. Kultant mal-ġimgħa u norta sibġgħu immorru ġaħanut niklu, noħdu xi ħaġa bit-tfal u hekk. It-tfal baqa' miegħi kellim 16 sena kienu għodim joħorġu miegħi. Baqgħu miegħi jiġifieri hekk. Imma qabel ma kellkom it-tfal, kemm dom toħroġ magħha qabel ma spiċċajt tiżżewweġ? Le sena biss dimt jien, sena dimt arawż biss. Għamilt sena arus. U dik kif kienet l-arusija? L-arusija li immorru nismew qoddisa tas-sibt, immorru għandhom ma ngħaddu sijam, u mbagħad immorru ġaħanut il-mosta u nieklu xi ħaġa hemmhekk u dan hu. Imma kontu tixxaraw hekk flimkien kontu tagħmlu biex ovvjament evidentament fik kien hemm dal-persuna li jieħu gost jixxala u jixrob u jmur l-emmula. Marita kont tagħmel dawn l-affarijiet. Le mbagħad meta ħarġet ilha mbagħad għad issa mux toħroġ tħallini waħdi jew li jinqala li xi ħaġa ta'. U minn hemm bdejt. U aċċettajt għandi dik mal-ewwel? Bil-mod, imma għamilt il-pjanti fit-treq kollha, fit-tarazzejn, fit-taraċ tad-dar imlejtju. U kien jgħaddu sħabi jkunu sejrin jixorbu jaraw ninsaqq bil-lejl lilej biex nivvinta ma kienux jgħidu li kienu ġifieri stmaw li jen qiegħed wej oħra, ma kienux jgħidu li mxi magħna. Tifhem, ħalli darba f'ġimgħa kien noħroġ nixrob magħhom u hekk. Imma ġirbija rabba jkollim kien bil-pjanti biex ikelli mhux ngħada u nisellhom dilettant tal-pjanti mbagħad bqajt. Biex tgħidli kont ila jinqala li xi ħaġa. Allura kont tagħmel 60 fil-ġimgħa magħha u darba fil-ġimgħa kont mur tixrob. Imma magħha kont noħroġ xorta ta' magħha. Kont toħroġ magħha. Sibtijiet noħorġu mmorru. Imma meta tkun tqila ma tistax tixrob. Il-qoddisa bit-tfal, le ma kienx tixrob qatt. Qatt ma kienet tixrob. Le tieħu luminata jew nieklu xi ħaġa nieklu. Jew restorant. Jien nixrob jien. Kont tixrob. Jiġifieri inti kont toħu gost, kienet toħu gost miegħek imma mingħajr dok jew. Minna kienet iżoblok id-disciplina bert. Fuq ix-xorb, fuq ix-xorb. Nax kien taf li jekk naħroġ waħda dejjem kien nixrob, ma kien nagħmel xejn ħażin, toġifieri nibqa' riqed biss. Ġodu sellhom ma jagħmel li xejn ix-xorb,
nkun mal-kumpanija erba' birra fl xkun imbedi kif appoġġi nixrobhom waħdi, imma mbagħad nagħmel ġurnata riqet ma jagħmilx dan. Isma' nofri l grok. Il-bux kemm ngħidx li għandi wejt moħħbi jidda. Mela, ġib nażilġ. Ħanġiblek nażilġ da whisky tajjeb ħafna. Ejjen kollox jiġini tajjeb ma anke mal-kafja. Mela. Mela, ġifieri qed ngħidu. X'inhu huwa? Sat-tojlit Trid tmur sal-kamra l-baxxa ngħidu. Fidejk, isu tiegħek. U Bertu vera baxxa l-kamra. Mela ismani, konna qed naqbdu fuq l-influenza li kellha fuqek Rita meta wara l-Rusija u mbagħad kienet pregnant u ma bqajtx daqshekk xalatul. Le ma tistax. Ngħidilhom fil-ħajja m'ġiex toroq. Ta' ġovni sabiħ ħaddum barra kemm trid tagħmel li trid. U ta' miż-żewġ trid timxi f'linja kif taqbel mal-partner tiegħek jew. Ma jistax ikun tkun miż-żewġ il-mara tqilha d-dar minn titmur tixrob tisker mal-ħbieb jew. Hemm ġiex toroq sbieħ issa għażel waħdin. Hemmhekk kien ġovni kont kontant dejjem. U ma mela kont miż-żewġ kont iżjed imbagħad. Jiġifieri tagħżel inti ma tistax dak li jibqaw fit-tnajn da jisseparaw l-għada, ma jistax ikun. Mhux hekk? Jitmur taħdem bil-lejl u jmur jaħdem binar u ma hemm ċans li jiltaqgħu flimkien. Ġifieri intom kontu ssejbu, ġifieri kontu tagħmlu l-almu tagħkom biex issibu ħin għal xulxin. Biss isgawr jew bil-fors isgawr. Nekkem naħorġu Nord ta' Sibt. Kull nhar ta' Sibt kontu toħorġu? Nord ta' Sibt li imma mbagħad jekk infallu Sibt kella amma l-isptar immur narawha kien ninġon jadaqs kieku mort il-restorant. Għax kien immur l-isptar magħha u noqgħod naqbad ma' xjuħ li jkun hemm u ngħid kelma magħhom ngħidhom minn fejn intom, ngħidhom minn naf u hekk. U tu pjaċejt ninġon juha daqs kieku ħriġt jiġifieri jew. U kontu ssejbu hekk fuq xiex titkellmu intu Rita? Ġifieri nitħattu ġifieri kollox normali u. Kien xi ġlieda żgħira dik li ngħidilhom jenna din il-ġlied m'għandux idu mhux il-ġlied huwa argument biss, isna nargumentaw jien u int, imma ta' dak il-ħin imbagħad jgħaddi kollox anke ma' tfal jien, isna niġġieled nitkellem u mbagħad wara naqra tgħidla rapa xi preżent kont xtrajtli. Infeq kellix dak il-ħin. U fuq xiex kontu targumentaw intu Rita? Le ma tantx kienna fuq tfal jew. Għalfej. Darba kienu għata għandhom bent 12-14 sena u għalula ħammurru għawdex. Għoltim le, għaltim murrajdu l-missir kim. U jena t-lamlu li triju. U t-li namil jent kissru jent, u t-li jen jibattom għandok biex tajdi l-imleja. U għadhom zar biex murru għawdex waħidhom. U mbagħad eventualment minn tgħaddi kienet. Le. Aktar li Asa għadni naf, ġifri naf li kien jisir dak l-argument fuq il-ġetta, naf fuq it-tfal. Għax it-tfal sawa li kien hemm xħat minni mizom id-disciplina, jew il-missier, jew l-om. Issa fatti li kienu bniet kien nħalli fidejn ommom jen. Allo jen kien nħallim libri spiċi. Sewa. Kont ħalli iżom l-ommom biex taħti gwida. Ejwa. Kienu bniet. Għara jen kelli xiju speċi kelli xo rajt u rajt. U għaj li għagħit telmek man marruċan, tifimni. U baqaw ġifiri sama kellhom 16 jew iżjed il-sena, nar ta' Sibt jħorġu magħna dik il-ħarġa tagħhom immorru l-quddies u mbagħad immorru hekk. Imma x'kienu jfittxukom jew għax ma kellu dik kienet l-unika għażla li kien hemm? Le, kienu jieħdu pjaċej, jiġu magħna. Jieħdu pjaċej. Fil-fatt għadkom qrib intu Marija, intu Michel. Ejju, ħafna. Kienna ma jmorru l-quddies u mbagħad immorru hemm. Nistħi ngħidlek tu, u mbagħad l-amijiet ma marru iżjed qasjena. Il-quddies. Il-kbira biss tmawr, l-oħra ma tantx tmawr. Karba kultant x'okkażjoni għax għandha t-tifel ta' 7 snin u mħabbef tmur naqra l-Knisja. Illum ma għodnax il-Knisja bħal qabel. Il-Knisja bħal ma tħaddidna dak iż-żmien kienet iż-żejjed, kienna ħafna kulħadd tal-Knisja u hekk u llum ġejna 50-50 biex ma ngħidx. Għalfejn ma tkunx mor l-umma? Le, mxan speċjali, u għax jisu
Id-dinja nbidli mhux bħal dak iż-żmien, jekk ma tmur dnob mejjed u jekk tagħmel hekk dnob u jekk tagħmel hekk dnob illum. Ġifieri Rita kienet tinsisti biex tmorru? Ejja kienet titlob biex tmur. Ejju, u toħol li wkoll jew. Ngħidilha ċajta vera meta ngħid xi ħaġa ma vera ġifieri meta żżawwiġt għattilha l-Knisja l-Gargur għattilha l-irġiel għalihom u n-nisa għalihom. 35 sena ilu l-Gargur kienu għodu hekk, u kienu ħafna rħula hekk, in-nisa fil-biċċa dritta u l-irġiel fil-ġnub. Ma kienux jitħaltaw. Fejda fil-Knisja? Fil-Knisja. Ma kienux jitħaltaw. U jena għattel s-sani ġimijak, għattel imma jek ma kien hemm xi rġiel ma niġi iżjed, immur in-naħa l-oħra. Mun surtajt wieħed u kelli noqgħod imbagħad, u mbagħad bdew jiżdiedu. Irrid daqshekk kilu, kemm għadti kili miż-żewġ? 39? Xi 39, għamlu 40 sena. 40 sena ilu kienu għodna il-Gargur, l-irġiel għalijiem u n-nisa għalijiem. U fuq il-mara tiġi l-quddes miegħi, għax kienet ma tfallejx il-ġurnata s-sibt biex immorru l-qudiesa ta' sibt tlok nor taħet. Għattila ħana jrid jemmen, nidħolx in-naħa tan-nisa ta' għattila s-sakki kien hemm raġel wieħed nibda niġi, u insurtajt wieħed. U mort fuq naħa tal-irġiel? Lea, insurtajt raġel, hemm tlift l-imħatra jen. Sewwa. Għattila kien hemm raġel wieħed in-naħa tan-nisa nibqa' niġi miegħek fil-Knisja u sibt wieħed. U mbagħad bqgħu jiżdiedu li jillihom kien hemm ħafna couples. Ġifieri isu kien hemm wieħed li kiser l-uniformità jew ir-regola u inti mbagħad komplejt. Le, daw ma jagħtux każ, ma jagħtux il-Knisja kienet iddetta, kienet tajt isma' nisaw u rġilaw. Naħseb li jekk jien qabel anki ġal-gażinej ma kienux jistgħu jidħlu nisa, illum hemm il-Kumitat tan-nisa. Kien tilkun l-Godja u hekk l-istess jgħidu bħalma kien il-Gargur, kien il-Godja, kien ħalaxa, l-irħula kienu li l-gażin ma tistax tidħol mara. Għalfejn kienu jagħmlu hekk, taf? X'kien ir-raġunament? Merriħ niġġudika fuq għax jiġifieri bħalma kienu ma jħallux it-tfal jidħlu l-gażejn, illum tista' tmur bit-tfal ma jgħidulek xejn jew. Qabel qas it-tfal kienu jkaċċu. Ma tfal tifimax, hemm l-alkohol, ġieli jkun hemm xi kliem li mhux adatta ta' tfal. Imma llum m'hemmx limit, illum m'hemmx. Bit-tfalhom mhux imorru bil-familji jieklu jagħmlu li jridu. Ma tifhem għalfejn kienu jgħidu speċa tfal ma ndaħluhomx forsi jista' jkun li għadha tajba li tfal ma ndaħluhom. Jismaw xi dawa u hekk u dan il-Knisja tinżomm fuq. U dak iż-żmien konna naħsbu li n-nisa aħjar ma jismawx dat tip ta' diskors. Ejju, jen naħseb li ġejna għall-estrem. Dak iż-żmien kien jittafas il-Knisja tafas il-ġenituri fuq disċiplina. Jekk missemmi l-bambin iġiblek in-nar u hekk tagħmel hekk ħażejn u hekk tagħmel hekk ħażejn. Kien hawn ħafna disċiplina. U issa ġejna għal-libri żejjed. Fuq kollox, jen il-mami tiegħi ilha mejta xi 40 sena. Qatt ma naf li għamlet l-isptik jew żebed ċara. Ma kienux jeżistu dawk l-affarijiet. Mhux ma jeżistewx fuq in-nisa tarħula żgur ma kienux jeżistew għax kelli ġifieri. Kelli tsija u kelli ħutummi u kelli ġarraħal. Ma kienux jemmnu bli tinżabaħ. Illum mhux jinżabaw biss, jagħmlu xuftejhom, jirranġaw il-patata u ħafna affarijiet oħra. Imma ġejna li f'kollox ġejna għall-estrem. Sewwa. Dak iż-żmien kien hemm il-Knisja tagħmel ħafna disċiplini u hekk. U llum hemm ħafna libertà żgħira. Sewwa. L-istess fuq kollox imma. U x'taħseb li iż-żewġ estremi u maħżiena u li għandna bżonn insibu triq tan-nofs, bilanċ? Mhux biex immirikjaw xi ħaġa, naħseb li timxi skont iż-żmien. Dak kien żmien tak, u llum iż-żmien tak. U x'taħseb iż-żmien li ġej se jkun? Ismu li iktar libertà jew. Nibqgħu sejrin biktar libertà. Isgawr, il-fan kont tara il-ġimmi ta' ftaħt kien il-bodybuilders li kien jgħani kien jgħid li tħallix nisaw, tħallix nisaw. Għax telfuna. Min kien jgħidlek? Xi telfuna waqt it-trejn. Illum
bil-Pekin jitrenjaw għasħat jati kasa ma' normal għall-affari tagħhom u jisemmu jagħmlu xejn bil-qari ċepettu żgħir u ma jagħtu ħadd ma jgħid ara dejk jew wara l-oħra normal. Ngħidim biex inqabbil l-affarijiet fi żmieni kont ngħidili ir-rediffusion kien nofs lira fix-xahar. Sewa. Jiġi jħabbat u ttieħed nofs lira kien. U kien hemm min ma kellewx. Jem ma kellix mill-bidu d-dar, kienna noqdu nismaw tal-ġirien, kienna ngħidu l-radju Muskattieri jgħid iċ-ċajt Navarro u dawk. Illum nofs lira kien. Illum 50 euro l-internet fix-xahar. Ikollhom f'kull solar u d-djar kollha ftejtaw li m'għandhomx internet. Ekku. Jiġifieri dak iż-żmien qas in-nofs lira għal-rediffusion ma kelli ma ir-roġel jaħdem fil-ġebel jaqla l-paga kemm jgħaddu bija u dik jarawha żgħida. Mhux hekk? U llum bl-internet ta' 50 lira kulħadd għandu iri ġajna naqra għall-estrem. Sewa. Immur jien nħobb niġri u s-sarġa ġovni rġajt niġri fil-ħwienet l-emmulaw. Fil-ħwienet li titħallas 50 euro biex tuħu stejku naqra mbejtu forsi pasta wara ta' komplitek 50 euro. U b'5 euro tixxi tiġija minn dawk li d-durt fuq hekk tiġba wkoll għastikola kollha. U l-ħwienet li titħallas tittibbukjex ma tilħaqx. Rajt bidla kbira fil-soċjetà u kienu jgħidu fi żmieni, mhux fi żmieni, meta kont żgħir. Jekk tikol barra ma tiżżawwġ. Ħala? Għax jiġifieri tkun sfrattat, ma tikolx id-dar. Tkun sfrattat. Illum kieku tgħidilha ħan jieħdok tikol id-dar, tgħidik don ammel, tgħidik hemm Palazzo Pariġ orrid immur mhux jiġifieri. Hija epoka oħra. Hija epoka oħra. Timxi skont iż-żmien, jiġi dak iż-żmien kien hekk u llum hekk u kellek timxi miegħu kif ikun għaddej. U inti għandek it-tfal? Jana għandi ġiex tfal iva. Waħda għandha 27 u l-oħra 30 jew 30. Kien hemm imma. Għax għall-ħares inżidilhom għax jagħmlu għalija mmur. U peress li qed tajt dan huwa żmien ġdid. Sewa hija epoka differenti. U huma ovvjament trabbew f'din l-epoka mhux ftiegħek. Kien hemm punt fej kien hemm naqra konflitt fl-idejat? Le minni li għax jan kien dejjem xalator ġifieri u nara f'ħafna d-dinja. Ma minn ommhom kienet ġifieri kienet iktar. Kienet id-disciplina biss. Kienet id-disciplina u kien mrobbija ġifieri mill-familja bħal matlik tal-knisja u hekk li jilbsu porzer il fuq minn irkub tejjhom. Dak l-infern inti taħel kiet tgħidilhom inti taħel ħabba tfal id-darrijhom hekk. U għalfejn iffansjajt għal-Rita inti allura? Għax għadlikom bet mietet il-mammi għat t-selaw il-wahda li niltaqa. Ma kienet l-ewwel waħda, kien hemm ħafna nisa li ġew li kont tara. Ma xi għatlik l-ewwel ma xi turista kien nittranja ġifieri ftit kienna kelli Maltin ġifieri. Sewwa, u t-turisti ma kienux ħajruk? Mhux għażweġ, imma biex toħod drink magħhom hekk ġifieri. Biex toħod? Biex toħod drink magħhom biss u biex. Toħod drink magħhom hekk rajdu l-żmien toħod drink magħhom. Sa drink kont tasal? Mu jekk kelli waħda kienet tiġi meta tiġi bil-holiday. Jisal mara tiegħi kien tkun kien noħda 15 id-dar għax kelli dar tiegħi u kien noħda 15 toqgħod miegħi ġifieri. Sewwa. Fl-spare time. Ma kellekx ħajra li. Qatt ma kelli nintrabat li qatt ma kelli ħajra nintrabat. Għat li kumbata għax mietet il-mari u il-mammi u ġajt li għandi bżon mara, għat tifimnej? Bekk ġifiri. Ġiri, wara daw il-turisti, l-ewel mara Maltija li ħriġt maħa kienet Rita? Kelli oħrajn imma kien naf li mux għas-serjeta. Sewa, u għalfej Rita kienet għas-serjeta? Għaxin batta ġifiri għattissa, baqali xfemmur, kalli 37 sani u għattissa. Imma għalfej mux l-oħrajn? Dak affarijiet li jiġu ħedim jew. Id-destin, għax inti temmen bid-destin. Id-destin dak bil-fors, kella tkun dik u dej, kien ma tkunx l-oħra. Id-destin jitwilet miegħek jgħidu, bħal min jgħid tkun miktuba. Mhux tkun miktuba, id-destin jekk għandek tieħu accident jekk tmur kmieni tieħdu, jekk tard tieħdu wkoll, jiġri dak ikun fl-istorja tiegħek, eżatt. Temmen bid-destin mela. Le, temnu bil-fors jew. Għalfej bil-fors. Għax li kellu jiġri minnek ma jufu ħadd. Ejja vera, ma fl-aħħar mill-aħħar kikun hemm bid-destin, purament bid-destin. B'hemm tipo x'għandu jimmotivak biex timpenja ruħek biex tagħmel ħajtek aħjar
jekk id-destin huwa d-destin. Inti għandek Le, training kollu li dejjem kont mhux hekk inti training kollu li kont tagħmel li tispjega li kont mur tiġri u shadow boxing u tiġri l-mata. Kont tagħmlu L-aħjar. għall-aħjar. Ma kontx tajtu hija issa d-destin jara. Mawx min jitrenja daqsu jgħidu ma jkollix boxing niffinta s-sanami l-atli kam ġifieri. Imma xorta jibqa' xibqa' nagħmlu d-destinjen. Ġri ikun għalek li tagħti ħajtik għal xi ħaġa. Min għal-qassejt jixlef jistudja l-bibja ma joqgħodx, ngħidem jen assista l-ġim jew. Dak dejjem il-knisja u jen dejjem il-ġim jew. Fil-fatt di nisma' ħafna affarijiet fuq Bertus Gym bħal daw, qisu l-knisja tiegħi jew min jgħidlek hawnhekk qisu sptar fej niġi nserraħ moħħi. Hemmhekk jiġu ngħidilhom hawnhekk jiġu minn kull kwalità ta' nies biex isarħu l-menti hemm minn għaddej minn separazzjoni u minn għaddej minn hekk u minn jimmara ta' jew xatt għandu fil-familja u jiġi hemm jitħaddet u tiġi isa terapija nitħaddu bejniet. Għaxu qisu każin u għandu jiena nkun għaddejt minn ħafna affarijiet u naraf kif nitħaddet magħhom qed tifhimni. U għalejk il-ġim x'inhu allura? Parti minn ħajti jekk, jen ġifieri għodni nitrenja mill-inqas darbtejn fil-ġimgħa, nagħmel nofsija treadmill. U llum smajt intervista l-ġimgħa l-oħra qol mela m'għandix immur il-ġim, ma mmurx noqgħod narfa l-ħadejt. Jien għandet minn insa nagħmel nofsija treadmill, għandi wara treadmills għandi xi 7 magni. Bil-pinnek toqgħod bil-qiegħda kif qiegħed u jien tagħmel il-pinnek u tagħmel exercise li trid. Kien twaġġa spalti b'operazzjoni fajjaqtax noqgħod nagħmelek b'naqra pis kemm jidher li jien. Il-biceps kemm tagħmel naqra hekk, rajta fuq krus il-magna, kemm taqbad il-handle tagħmel hekk u żied li tnaqqas iżżid u tnaqqas bil-pin minn bil-qiegħda u tagħmel li trid minn u taqra t-television. Mhux jgħidu mmur il-ġimgħa mmur il-ġim biex noqgħod narfa l-ħadejtek tarfa li tarfa. U jekk tagħmel rekreazzjoni tagħmel nofsija rota, rowing. Ma fil-kuntest kienet jgħidha da. Television kull nida. Għalfejn kienet jgħidha li ma nafx qasilu xahar nofs li smajtu jgħid, u m'għandix immur il-ġim biex noqgħod narfa l-ħadejt. Jiġifieri Għamx tagħmel il-ġim, għamx għavent tarfa l-ħaddit bħal dal-bodybuilder li kun dedikati għal-competition, għattin naħna maħnaġ għal-competition. Muxek. Jekk ikun nitrenjax darbtejn fil-ġimma kif jirraġu ġani kellim kien għamilt il-bypass waqajt waġġajt spalti fajjaq tabija ndirkub tajja ġdida. Alla ħallini jaw biex nagħti eżempju żgħażagħ biex jitrenjaw biex ngħinhom kollha li jiġu. U hemm ħafna xjenza u li tajt li iktar ma titrenja, iktar ma tikol sew, iktar ħajkollok ħajja ta' sugu, ta' kwalità. La mien użet tajt frasek hekk, jew tajt training iżommok mentalment u fiżikalment aħjar jew. Għandu ħafna dimensjonijiet u għandu Bertus Gym ġifieri għandek għandi stejjer hemm tennis minn kull kwalità li jiġu avukati u separati u jiżżewġu li sellemt wieħed il-ġimgħa fil-ġim għalli jen kont niġi jaw, għalli dan il-nepputi jarġa, għalli ġibtu għaw, għalli għadbirtu mur ara. U ġebġu f'notta 16 sena biex jitrenjam. Għadbħal il-sandi ħafna zaħza ħek, jgħadu bħal. Għadbħal mat li mux bil-forsa ċand Bertu, kif konna qabel Bertu t-torfa l-ħadejt, u anke irġel kienu jibżaw jiġu. Jen kalli wieħed għalli li ma niġix hemmhekk, għalli hemm kollha kbar. Kien kelli laqwa bodybuilders kollha ta' Malta kienu jkunu hemmhekk. Issa xena nbidlet u ġet li jitrenjaw bħala kif fittu żgħażagħ u tan-nursery tal-futbol jiġu jgħaddu żmien tal-magni kemm jagħmel pin bil-qiegħda u jara t-television u qed jieħu training xorta. Fil-verità, vera kien ikun ħafna bodybuilders kbar għandek. Kien hemm iffissati kemm jarfgħu ħadejt minn. Imma mhux biss. Kienu jkun hemm taħlita, speċa kienu hemm ħafna bodybuilders barra naħseb dawk kienu l-iktar li jidhru x'inti tidħol hemmhekk tara daw il-ġganti jerfgħu ammontati impossibbli. Ma mbagħad ixtajt dawk nies għall-competition aħna titrenja biex tgħaddi żmien biex tgħu pjaċeri. U forsi biex ittejjeb ikunu dedikati iktar ikunu bħal madna bħal ma kint jien fl-aqwa tiegħi li tiddedika ħajtek kollha għall-misteru li tkun fih. U Michelle u Marija, kif jitlu fl-istoria, speċa jena niftakarhom wara l-bar. Ejwa, la jgħinuni, bħal jkunu nartasib biex immur nistressatem per l-għandi ġiġ ħaddima jkunu off. Sewa. Joqdu li juma.
Ġiri għadhom ikunu hemmhekk. Ejju, nar ta' sibt ġifri jaqdu darba kull wieħed u minna ma jkunx hemm jaqdu darba kull wieħed ukoll. Għax għandi l-bar ma nlaħħax nagħmel il-proteini. U proteini darrajtim joħdoħ għan spunu banana biex joħdu xi ħaġa tajba. U b'turu kollox joħdu biex jixorbu għat-training. Jiena niftakarhom bindejjem minn wara l-bar, ġifieri jiena f'moħħi dejjem għandi lilhom l-isnaj. Kien tiġi joħti wkoll fi żmien. U uħtok, eżatt, x'kien jisim uħtok? Marija wkoll ejju. U Silvana, Salvina. Ejju, Salvina dimet ħafna ejju. Jtiħosseb ħafna u. Xi għamlu sa tfal? Tfal waħda laħqet social worker. Illum għandha tifel ta' 7 snin, single mother, u l-oħra avukata. Hija tgħidli jien kif ħriġ brava ma għandek il-ħadd inti fir-razza. Li kien ġifieri ta' skola hekk ġifieri. Kif fis-sens kif minn fejn ġabetat il-ħajra akademika tagħha biex tkompli tistudja? Dan għad ma mettela, għanzi kienna għonnajda x-istorja kontra l-avukat, fejn n-ċajta maħħa. Għandit n-najdi, għandik ċajta. Mela, fedejk. Kontra l-avukat, għattila darba, kien għalli li missiri l-istorja. Għalli darba, kien għawi ta' minn fil-bahar. Sorry. Brar sella sabiħa fil-bahar, u ma kienx jof jom. Għallu għajja, għallu għar sella tal-laħħa, kien għaddej raġel. U dak neħħal, għajiex għabez u tal-laħħa, u kien ħajaqbat jikolla. Għallu dik tijaj, għalla xien rajta, din eżempju fuq l-avukat. Għallu dik tijaj xien tal-lajta, kif titħol l-orti ġifiri fuq affarijiet mumma ġaj. Għallu u kienu ħajaqbdu jġilju. Għallu tiġa għaddej dok il-senjur u nsaqsuħ. Għallu l senjur għajja dak l-avukat. Għallu għajja, għanna dil-kawzara. Għallu dan ruwa l-erzella. U jan, għallu u jan, bistu tal-lajt, għallu dik teminej. Għallim ġibu għalaw, ħanajdilkom jien. Għabada fetaħa, kilera l-qalba, kiela, u tuħum uxrak il-wihid. Għallu l grazzi senjur kam sibta tajjeb. Tifimma, jow, ġiviri għamlit. U kalli wahda, bħala, din li nqot najdira għal-korraċ il-Marija, fil-kteb tal-iskola. Għattilla kien hemm wieħed u kellu ħmar fis-sinja. Jidur biex jitalla l-ilma dak sinja jgħidula, u bil-bidwi għamillu l-ġnijġil, monqu, biex meta jmur wara s-sinja, ġakija fil-ħmar jinduna. U għadda avukat, ġi biex l-azzarmandu jitħak bil-kbir, għas il-gwin ma jitħak bil-żaj. U għallu dakax għandu l-ġonġo l-ħmar tijak għallu biex meta nkun wara s-sinja, għallu jgħaf ninduna. Għallu ħaħħaħħaj, għallu s-sajek jgħaf il-ħmar u jgħot ċaqlaq rasu. Għallu fis-sin jaħmar għandi mux avukat. Ġifiri mutsajja fuq jgħoti ċaqla rosa. U xtajlek Marija ma t-għadra daċċaj? Ġilit il-rabja kienet il-sadroti. Kemm il avukat issa Marija? La 5 snin naħseb. Joġoba xogħol jew? Joġoba ħafna tant li dok li janki bil-lel tibqa' tħewden qabel torqod tiġġib ix-xogħol magħha. U ngħidilha ngħidilha prova x'en titlaq mix-xogħol għid ma xogħol li ma nkunx nista' u tliġi li jtini l-karti għax ma kon kumpanija taħdim. Sewa. Għatlejtini l-karti l-lum u jgħid li għadha titla l-qorti bijom. Jiġifieri bil-fors titarom u tista'. Ma joġoba x-xogħol? Joġoba l-xogħol tal-qorti ħafna ajju. U dejjem magħhom ma narak, jekk rajtek il-Loving Awards kont ma' Michelle. Jiġu jissapportjawni ħafna. Meta kont il-kazina u il-naxxar meta l-tqajna l-aħħar. Nitnem bravi waħda social worker jew għandikom xoppeċu ħarqor mill-li tmur iż-żor xjuħ u din ġifiri mal-avukati ju. U jemma li trenjaw. U inti? Jemma dak li trenjaw, no piċirnej, Allah ħallini jaw biex inti jem eżempju biex jitrenjaw. Ħasasik di, allura, ek mistoqsija naqra kbira. X'nu l-iktar affarijiet f'ħajtek li inti kbur li għamilt? Li kalli sosfezzjon bit-training kollu l-għamil dajjem ġifiri ħad pjaċejra xan kak nitlif najdak u t-fala għallimti ma t-tiġi xaħġa għazina, għadġa xaħġa tajba wara, u t-konsla bija. Għallimtom it-tfal? Ek najdilom. Daliku inti ġiet naburdat ġiġi mort ħazin il-jum. Tajdu jgħida. Un-bat ġi moħra u t-mort tajb tajta rapatti li ta' t-għizmien s-saġet sawa. Mux tuqt tinkwieta u ta' ma tinkwitax niprofa naqleb ta' daħt fuq. Ta' t-saġel ġit waraja dik riħilu ħajġi li jrejt.
X'għallimthom iktar l-tfal? Le, fuq akli żjed ejju. Fuq kif? Le, Fuq kif għandhom li ma jinkwitax fuq dan, taġġa il-ġejt issarħilu jiġri li jrejt issa darba ħrejġ aħjar. Għax inta għall-aħjar tagħmel dejjem. Ma xi darba tiġi naqra ħażin ma ġara xejn jew. Jibda sajġar, issa darba ħra jiġi sawu. Ġifieri għalik l-importanti kien li provajt l-aqwa l-istajt inti. Mbagħad jekk ġitek ħażina. Le, tagħmel mill-aħjar dejjem. Imma tiġi naqra ħażin ma tidod kbira. Tifhimna jissa bariku tifla. Xlifta dik il-kawża ma ħadd irbaħ dejjem. li ma staġ ma dikara titgħallem għal darba oħra rajt, darba oħra tiġi sawwi. U kulħadd jirbeħ rejt. Inti jekk ħadd titla l-qorti li ħorti la kontra tiegħek, tnenti tiżrebħu. Għadha jirbeħ u daħad irbeħ intu tkun kontent billi jkun ġara hiju. Mhux hekk, mhux hekk. Forsi irbeħ fi kwalinkwa ħaġa. Kompetittiva Marija jew? Hija bħala xogħol ta' avukat naħseb li kompetittiva ħafna, stretta ħafna. Ma dik ħadet minn għandek? Mela dik ħadet minn għandek? Imma jeni kollom għalek karti rajtom kolla dil-ġimana l-kteb ta' Wenzu Rose bil-fors rajtu biex naqraħ fil-klassi. Ma inti forsi boxer fil-ringwi, boxer fil-qorti allura? Ejwa, għakta tajti tkun ġalli da motiħor. Anke l-oħra social worker. L-istorja speċi kun xie sawa li uħna dajawlija. Kienet social worker fuq l-istudju ta' tfal. U ma kienx tajt li lej, tajt il-loħta, u kienem xie missirijiet jgħadduwa fuq il-telefon, għaliku tajt l-om it-tfal supposti murrum mummum, jew supposti murrum missiri. Li kienu jgħadduwa, un bħal ma bax taħdim, marrid ma xjoħum bħad, u sibita aħjar. T-konsilla li xjoħ. Kemila social workeri? Snin naħseb brava fuq hekk ukoll. Xogħol diffiċli social worker. Issa bħal tal-avukati, jisim jaqblu fl-imkien. Taffaċċa ħafna diffikultajiet ta' ħafna nies u tittara kif ħassolvihom għax. Għattilik dej, kien hemm missirijiet għallu li ma tajx li tajli ma jmurx jgħidilhom xi ħaġa bertu, tajli jgħadduni fuq it-telefon, ħalliku tajlu it-tifel suppost imur mummu żid milli qed tajt int. Jew it-tifla titmur ma missieri żid. U affarijiet sensittivi ħafna dawk. Bħalissa ħafna kwestjonijiet fuq hekk qed tifhimni. Su parti minn dali konna qed ngħidu illi l-lum il-ġurnata forse qabel konna ta' bil-fors tibqa' fil-familja u bil-fors trabbi tfal f'dak il-kuntest l-lum il-ġurnata. Għax li ġew liberalizzati ħafna iktar l-affarijiet għandek ħafna iktar minn daw id-dinamiċi naqra komplikati bej il-familji. U b'nalla jkunu social workers, ħafna drabi ġifieri. L-ħor bil-fors għaw ħafna li jaqgħu għalihom bil-fors meta kien hemm is-separazzjonijiet jew jaqgħu għalihom jew. Mela Bert ismani għandi xi mistoqsijiet issa minn għand dawn in-nies li hawn barra batulna xi mistoqsijiet biex jistaqsuk ħansaqsihomlok. Fejn nistaqsi. Tajjeb. Ma tantx hemm bravu fuq da. Le fuq ħajtek, fuq ħajtek min jaf iktar minn Bertu. Mhux hekk? Għax għaddejt minn ħafna affarijiet jgħin. Għaddejt minn ħafna affarijiet. Eħed min jaff xer fandek u mill-esperjenzi li għandek. Ejja, diri żmen jgħalmik, jgħaddu żmen ifottejk, żmen jgħalmik ukoll. Kif naqbdu ngħidu li sejjer f'sagħtejn ta' 80 sena. Qed tifhimnej? Ma mhux żmien biss jgħalmek Missieri, sorry Ton, sejjer għax kont ġeġa rosi dak il-ħejn. Missieri ħallejtu fuq it-sinter kien naħdem is-Caesars, qalu li missierek l-isptar. Kemm ġa? ħarda attak, mur id-dar għall-għandi u ġaf sidrej. U daqsek, smar l-isptar u miet. U għommi. Kif kon ħattam? ħatta naqrax, ġifiri, marriċna, inkon diskurs għaserrit najdu, aħjar minn tal-maratija jgħamlet iktar minn sana maħruqa b'kanser ju. Ġifiri tismaħim ta' jgħajtu għaj mamma u hija. Ġifiri, etnen korroħ ħafna. U għommi, naqot ħda l-ġim wahdi jen, u għajdu killal kienet wahida, għat li jgħja għut l-sammiwt. U għat jem maġġil ċeħedda mux kullħat jgħajt ħammut kieku ma tajlik ħammut kieku tkun ħat miwt. U mort għat li ħadni minn dil-kamra, għal-kamra ta' wara l-beb, u li ħalli ma jibutux bija. Mżammajt li jidam xet tola
طلع هناك 3 darbiet, 2. Minn hemm sem darba oħra. Daħħal ta' l-kamra, ixteħtetek kont tilfit minn sansija. Kien hemm moħtazzija marrita għal-kappillan, dak iżmin għal-kappillan l-ewwel. Għalli prova tiegħi nnifs għallex tidilli mhix għawtu. Kienet mietet ġa. Biex mieted? Attak tal-qalb ukoll, kellha qalba għajjena. Kienu jgħidula għandek li l-mawt dwar qalbek kien jagħtu xi pirmli dak iż-żmien, jilu 40 sena. Kien tieħu pirmli biex inaħħula l-ilma ta' madwar qalba. L-istess battakka hekk. U jan jgħidu eredi, jena għamilt il-bypass u koll, ġiri ma kellix nagħmel bypass, tista' tkun eredi jgħidu la tinterid. Jan dejjem nittrenja u hekk u xorta għamilt il-bypass. Grazzja Għalfej għamilt tal-bypass kellek? Le, ħassajt bħal weġaf sidrik hekk, u jan qasrit nagħti każ, il-marra kif tisforzuni u mxara ta' bejb. U jagħmlu l-angiogram jew jgħidu l-qasam. U għalla għandek pipe misdiw tutna u tnajn oħra kem jgħaddi d-damm għalġa l-qalb. Tallani fuq treadmill bdaj nitħak jan. Biex jwaxħalli dawk. Xallek stress test. Għatlu jena għandi, jgħidu l għek, għatlu jena għandi 6 treadmill sammek jan dajem nġri fuqi. Mbatwar għallu dok għassopus jgħamilu lik, justajtik l-attakki u jgħamilu lik dok, għaxex tippompja ħafna l-qalb. Kem dom tħosslu ġieħ qabel ma mort tara tabib? Nista' dimtor ma kienx nagħti każ jen. X'inhu? Kont inħissu ma kienx nagħti każ. Kien nixrufna whisky dawk irqgħu id-dam jgħidu u jgħaddili. Għax dawk irqgħu id-dam. Dal dok il-ħin korrajt. U bat sforza tekrita biex morru tat-tabib? Bas sforzatni biex imma morna l-pakwa ta' slima għalli inti l-apparazzjoni tu. Għalla għandik pipe misdjut u jħor bida. Mbatt, meta fatħuni jisibu 3, għalli dak qabel kienna nibdlu 2 la jenejn. U jħid mibdi nirħulju. Għalli mbatt wara ta' fik il-iktar ġeta għamela. Għalli l-insibu mibdi li għajjen nibdluħ u bidi li xi 3. U l-lajbirik ġajt normal. Dom biex il-kuprajt minna jew? Dom nar, ma jan kattifali jan nifsi kintu għasad ġim ma mort nanna t-xkora l-ġim nagħmel. Għat jissaxħum bat. U ġajt batejt qalbek wara dik l-operazzjoni? U tuħu xi mediċina jew issa jew? Le għani jħu permli biex qoddam. U iktar naqbiż imma nħodhom ximma Allah jirtoħodhom. Sibni normal, meta għamilt id-dem issa sibu normal. Sa xaħarili. Ġifieri d-dinja. Ġifieri d-dinja xiex? Dik li għalek kellu jkunu kuna għalek, allura xan il-mara kalla t-tmut għallaċ 15 għal minni u t-mutak. Għattif meta kienet bost attant iktar mill kien attant jan, allura għattif mnej, jgħidix li xobsi smart għagli biex nsummu kak u t-bus sajjar il-ġenwin u għek. Ġifiri, allura, u jan għatli skersir taħt il-karozza, għabel z-zawix ħafna toġi firej, minn naħdim il-sizjes u għek. Għatkom mal-kumpanija ta' bil-lajl. Ġifri, jan kellimmi u tal-lura. Mux għalek għam il-ħsor iżid jan, ma kellek biex ta' ħsara. Komplikata u l-affari. Ġifri, ma jifem ħaddik li jinnajdu. Kif kon ħatta? Ma ta' tal-qatrida? Teħoda hija ta' għamil ta' sena ġassodda. Kien it-tabib għamil ta' operazzjoni. Nurtant it-tabib ħod li, milux ħafniju, ħod li €9. Għalbeklu mandik biex toħu kafe, €9 tal-li għalla l-operazzjoni marna xieċ. Kelma, beqsak bis. Għax għamil operazzjoni, biex naħħula xie mikrobi li jgħajdu tal-kanser. Muxan, għalla r-rizultat għadhom hemm, reġaw faqsu. Beqsak bis. Għalli €9. Għalla rwieħ. Ġifiri, Batijajt ġifiri mbaħt, bdiet tonqos għatti fimnej, tajla ra kif ġajt, ngħidilli li rajt jan dejjem ninkoraġġija naqra. Imma jew momenti tibda tajja ta' imma maqset fal-ma kienu jifilħuna dejjem morru naqrintu waħdajja warrab naqra jen. Ġifiri jibsa ħafna. Jibsa. Le tara xatt li tħobb dak lu ġieħum. Alla jrid ikom miegħek kif jibsa wisq. Bela, titnaddu għal dal-mistoqsijiet?
Għajdlej, mela. Il-patrun istaqsu, miġbura lilkom, miġjuba lilkom, dejjem konna attent li ma nħossu bajja, mill-bib tagħna tal-Quick Fix li joffru phone repairs, device repairs, anka repairs tal-laptops, pero wkoll joffru dan il-screen protector biex ovvjament tipproteġġi l-screen jagħmluhom kull daqs għax jagħmluhom cut to measure u għal kull tip ta' device. Għal daqstant morru fitxhom ġewwa ħażebbuċ u kif qegħdin hemm sellu li għabban Quick Fix. Narakom naħal oħra għal-patrun istaqsu jienu Bertu Camilleri. Mela, Robert Formosa, fej, kellu jitlaq, is-Sur Bert liħor, insomma, Robert Formosa jħobb jiġri ħafna dan. Staqsa, ta' 80 sena ta' għandek moħħok b'saħħtu daqs ġismek qisu, jekk mhux aktar. Part 1 tal-mistoqsija, tagħmel xi tip ta' training għal moħħok. Tkun għadlu nixruk il-whiskey. Le għandek tkun maħluq hekk. Għaw min jaġġibhom ħafna, jgħidu waqt illum stess ngħidlek Martin, kien it-saqta fuq u kien tħaddin qatajda barra dan kellu asgerfa ma kellu. Għadlu għajd ma ġara xejn, kieku qatat li dajja. Għatlu ma s-sigġajd, għallu nirtrija tara, għallu ma taħt li xidi barra. Għatlu messik tifraħ, tajt maġruli xan kellu jġri, maġruli xmux quttaj. Tajt kellu taqtali jidej, z-zida l-istoria. Muġejt. Ġibel li kiku inqas, għattifimna hija. Ġveri li ma taġġibomx. Dikka jek taġġiba għadboti jint. Inta tajt il-lolla kiku jgħawnek fuq Ġesu Kristu kif jgħaffiġnej. U jek tajtof jgħawnu u jennuqtaw u jinżil ħdajja. Differenti ju. U minn meta kont tifel kont ma taġġibomx jew? Jistajgħu. Li għaw nikkonslor kullħat Alla ċedwan. Għandi ġisser tad-dak ngħidim lek. Kien ġewijiet. Alla ħammur naqbis. Dan vera mej. Vera. Alla ħammur naqbis għalli mibaqali xejn. Jena ġifri bid-diskurs jena nikkonsla ħafna nesat. Għalli għandi dajn u dwejja Alla għanda btet immur naqbis. Għatlu baqali subajk. Għalli xenej. Għatlu għuti dik 10,000 jgħidbalu don. Għatlu ma tiswa xaħuġa. Għatlu l-għawel imbiħal l-spare parts mux murtaqbis. U għaskantat għek, jissuġġex f-sassieħ. U darbuħra fi zmini kien tixrob ġaħanjut. Nukul minn l-gżira kien nammurru, l-gżira kien jisu paċa fil-biex bit-tiltaqa man nesta bil-lalta. Fil-70s u għek. U kien ġaħanut għammu daħalu jħidu għamdemi kien għamit folim urbejn għam. Daħal u jitqol ħammur naqbis il-bahar, għadbajt xajja, għatlu, murħda, għatlu tijem li nżummum lu kaxi xorbu. Morfrikna bida jaddi maħk għaddilu. Veri to dawn. Ġifiri. Dejjem kellek dil-perspettiva. Jonke meta kien jġildu d-disko. Dawn jkunu bieċani ma jisfaw xajn, tolli jgħalabba jgħalaw it-trabil. Allora jkun bujħit, jibdew jżommuħ xie jerba, jżommuħ, biex jmur għaljaħ. U jena warra mkella minn fuq, u najdlom, jgħat mur għaljaħ, ma jmawrx, għallaċ, inta jarem kella minn fuq, najd merħu, l-orħu, l-fedaj, jarri l-fedaj. Għatlam, jgħat mur għaljaħ, ma jmawrx un-bad. Ibda jkissiru jgħalli s-sġijat fajnu, għan kissiru fajnu. Un-bad għalla ma jmawrx un-bad, jaw xen jitlaq jibda jgħalli s-sġijat u jkissir fajnu għammur għaljaħ. Xen jitlaq l-barra, veri, għaddajt minnim, tuġveri da. Min jaf kem rajt ġodawk id-diskos? Ejwat li għedli kinnara ħafna, kinnara. Ġifri, memmx naġled bit-tatsej u dana ju. Ġifri, mela, biex umur l-għura l-mistoqsija ta' Robert. Ma kien konfidenti ħafna, kien timmur, jak wieġi għabadġa titfallem mur bil-konfidenza kelli najdlu, joj ma tistax tamel akkaw. U jiqfu ton aħsadim kient. Għattifem, għatmamlu għalija ġifiri. Ankax kellek reputazzjoni. Kienu jafu li inti Bertu boxer. Jofu mill-lawel u jek ma jkun xof jgħidu l mill-lawel jgħiduk Bertu, to. Ġifiri spiċi. Imma ma kienċi ġifri ġellet t-triq, għad ma kienċi ġellet t-triq, għad ma kien namil. Imma biex umor l-għura mistoqsija ta' Robert. Ġifri, inti li għandek Robert dal-istaqsa l-mistoqsija, insomma. Robert Formosa. Il-raġun li għat għandek moħħok b'saħħtu, mux għax għamil xi training partikolari, għalkemm jiena naħseb li dak il-training kollu fiżiku li għamilt u kol kellu impatt fuq il-moħħ. Jista. Li saħħaħlek moħħok u għax inti tittaddi minn ċertu tbatija.
Ejju, ġimma. Speċija. Kienet toġbok it-batija, inti? Kien nissawat ħafna biex nkunu għal-boxing. Kien nqabbadim ituni bil-maġisim bolġo rasi ġew id-najja. L-antiki kienu l-boxer seħ, kellhom ma tarax. Kien kellim u id-najjim tiġi isa biċċa broccoli. Cauliflower. Cauliflower bħal tar wrestlers. Jiġri trainer tiegħi xeħ dok iż-żmien illum ma jagħmlux bija. Għalli boxer ikun ħajġieled miegħek, għalli l widnajh inħores liw. Jek ma dak ma jkunx boxer għantek, jek ma jkollux widna imkissrejn. Ġifiri l-lew mill-lum kam ma jintlaqtawx, mux kam jaqla bejdok. Allora jen kint nġielet, tejni daqqa u intik daqqa ikbar, mux li n-nuqtin warrab bil-fors, netek id daqqa naqbad nitħak. Ma jwagġanejx. Dak id-darri wiċċek li ma jwagġax. Xinu? Id-darri ġismek li ma jwagġax, għattifem? U kien naħdim id-disko. Law il-madok noqot sirju għak najtek kien daqqa ta' ponna u ħajwaġġaj daħ. Kien jgħidu l-mandi kien jgħamaw. Irridu kizmen kien tikun ġaj minn sijam sit-ups u xkora, punching bag. Konti treja kull-jum? Kważi kull-jum iju. Fl-axħar kien tinnaqqas il-kontra jen. Fl-axħar titnaqqas biex osa xizit. Fl-axħar qabel ma ħatidħol fil-ring? Iju. Biex s-serraħ ġismek? 15 qabel, minn 15 qabel tibda tnaqqas. Sewa. Naxi kelli il-maħżun ġafejk, għallu tnaqqas biex toħsaħti kizit. U wara ġlida, kemm għedhom biex jirkupra l-ġisem? U li ma jkun hemm, kinti murat training laħad anke kien jitlef. Ma kontx ġoga. Ġifieri ma ġlieda hija aktar strapazzanti mit training nimmaġna. Żgur strapazz ħafna anke mentalment iżjed. Għax tqgħod taħseb fuq ħajju. F'xi tkun qed taħseb fir-ring? Le, fir-ring ma tantx taħseb imma anke trainer kien jgħali skarta n-nies, mux uġgħali kussa teħek, kussa għamillu għek, kussa għek. Għalli l-axħar ġimma skarta n-nies kam tiflaħ il-trainer kien jgħali. Kien jgħidlu meta truħ jaqbis fil-koner, truħ ċikin naħa l-oħru. Għalfej? Biex ma tqux taruħ inti t-impressjona ruħu li għat jgħamil xi ħaġa biex impressjonok bija. Tibqa kalmek u ma t-tix kasu. U kien jirna xilek tu ma t-impressjonax ruħek? Jien najdik ċajta ħra vera, jen ċajta vera najdila. Darba kien ħan iġġirit ma lippu, ma darbaħt il-lippu, tal-għaw t-nanx joħmijaj. Fxiex fil-kantoniera miegħek? Fil-koner miegħek kienu t-nanx gbar. U kien iġġirit l-Australja, u jħur poli mill-imsida, kien roġi sawa ħafna jgħamil messaġġi li jgħamlu l-ubuż il-jum il-gazin tal-futbol. Kien il-messaġġi l-plejers anki il-ta' kontriħ, fejja ummu jilabu. U kan jgħallik, għati xaħġa għal-knisa jemmer riċċajn, mux għal-flius li kan jgħamil. U għed fil-koner jenek. U ġed dak il-trainer il-sawa tal-knisja. Għed nġid me-lippo, to. Laqwa wahda mill-iktar ġidet xorru ġifiri, to. Nitfaw l-xorxin għalis fil-kinna. Tafani għalis fil-u jent lajt qablu fil-ring, mur idur mill-koner. Għax bidejn buttani u batlu l-ingwanti taħti dajjek, għallu jek naqajjan irrit jaqaw uħol. U għajna mir-ringoli ta' xie 4 pidi. Insomma, u dan poli għalli ġegolatorji tal-bazajra. Għax kien roġi sawa ħafni u jen għed iżniskantot għek. Għed niffinta s-sanajt. U naqla daqqa ġarosi. Ment liħor tal-Australja kien imqorib liħor xmejun. Tuni daqqa ġarosi xasadni jgħek. Għalli ġmela ħadirqot minem. Għalli għalli ġeli ħadirqot jgħu. Għajdok l-niskantajt naqrak għad naħsib ġegolatorja najdu l-tfi tal-bazajra. Jen tallimt it-talba tal-boxers. Kif tmur? Let me win. But if I don't win, make me good loser. Irrek ma nirbaħx, nitlif biftejt li niġi jis nirbaħt, jifaxruk li irbaħt. Good loser. Għax kienu jistaqsuni, kif tista' tmur il-knisja titlob, mit inti tmur s-sawa til-sieħibik, għattifmnej? Isa d-daħk jew tmur il-knisja tajdlu għajni biex inti xaban. Allura, make me win, if I don't win, a good loser. Għaj bl-Ingles, kien naru fil-ktjeb, toddi firaj. Fija sens. Ma iso t-nejli intom id-deċidejtu li ħatitlu għalija, u għallura isa fier l-affari. Ejju għak, ġurek minn irbaħx, imma nkun good loser, mux jaħlis minni mill-lawil, jew naħlis minnu mill-lawil. Naħlis minnu kun ir-rejda ġerrid nirbaħ. Ejju. Mela,
Naħseb, mela, din mistoqsija minn għand Tien. Issa Tien jistaqsi, naħseb ġaqjed bil-pensjoni, le? Ġaqjed bil-pensjoni. Li mis-60. Mela, meta tirtira bil-pensjoni, ma naħseb mhux bil-pensjoni, meta tirtira, min ħajħu ħsibu l-ġim? Dik l-irtirajt ġifiri mix-xogħol, ħadd xogħol iżjed bil-ġim mbagħad. Mhux hekk? Issa min ħajħu ħsibu l-ġim? La tirtira inti. Sissudni bil-korot l-irrid nlaħħaq kollox waħdi. Għax ngħix hemmhekk mid-dar għalem, mid-dar għalem. Għax inti d-dar 4 pass il-bot. Ħdej id-dar, żgur kemm nistreħu għal-ġim. U mbagħad ħallajta drawwa li s-sibt sal-erba' u l-ħadd sal-ofsinhar. Dak kelli ċans ingawdi s-sibt u l-ħadd flaxija u festa ġew xi tnejn fil-festa, għattini midħlu għamlu nofsija ħanqot inqalleb il-magni jen. Meta kienet il-bieraħ l-ula jew il-bieraħ? Il-bieraħ festa. Ġuvnotti hemm, għad biex minn ibatim xlura għattilim bħallum għattilim Ingliżi kienu joqdu l-gargur. Għattilim meta tkun festa dejjem bħal ħadd sal-ofsinhar. Għattilim għamlu nofsija u ħudu pjaċer diemu jirringrazzjawni. Għax jien sportiva l nħoss għal dak li kien li tmur għatrin kum għas-sejb xtaf kemm is-sibiet ila. Li kien ċejn bil-flus ngħidi bis samurru. Naqra ġirja tkun sfogajtu hekk. Mhux hekk. Speċjalment illum hu jkollok ħafna x'tagħmel biex issib ħin għat-training u mbagħad tmur u sibu magħluq. Tiġi problematika l-affari. Imma taħseb li hemm xi ħadd li se jkompli ħda Bertus Ġim? Dejjem jistaqsuni għan naħseb jekk immut imur aħjar, mhux dejjem jivvintaw xi ħaġa ġdida. Jekk tmut inti mur aħjar ma ngħidx jiena. Le jgħidu intu għalik jiġu tajjeb imma. Għalik jiġu imma da. Marriġ ngħid li jitfalja. Għalfejn taħseb iħobbuk in-nies? Le, għax jen sportejf u naraf xie kun ir-retem, bħal dok it-tverġej trenja. U nalu illu malu għajna, għalla morlam, jawek. Narru tħol għam il-kwarta samra għoz, naddaf. Dik taf kam japprezzawa bosta, t-tifim? U nifem il-kulħat, t-tifim? Salvina, sammajnija l-għu dik li dimit taħdim miħaj, taħdi l-imbertu daqs kam għadda minn affarijiet li ma jara xen ħazin. Min jajat u minn għek, u minn nikkompati kollox il-kulħat, najdilim bil-kwiet u għek. Għaxen għaddajt minn ħafna affarijiet u jgħaddi kollox għak jiġu biex joħdu pjaċir. Ek għalt li. Li għandek ħafna empatija għalt li. Konħen, ġiri najdi ma s-satuħx taħjat, imma inkun naf li għati dajja n-nies. Għattifem? Dajman li kunu jgħajtu u ħidim minn kienem 6 bis u jgħabdu fuq il-futbol u jgħajtu u jillati u jgħajtu. Nħalli minn kum li maħkim jenna dim jgħu dok tajjib dok il-plejer jgħu dok għek. Ġilin sartajt xie avveniment tikraħ fil-ġim, xaġa li moġbitekx? Ma tantx kella affarijiet kbar, fuq istess meta waqgħet u għaġġajt. Meta waqgħet? Ilu xi sentajn. Mort waħdi bil-lejl il-ġim. U hemm naqru li ma għalaw aktar ċek fin-nofs, dak tan-nofs. Fehem ta' sit-ups. Fetilli nizzel magna. U minn għalja mux tqilat 200 kilo narfaxħim deadliftek. U mort narfaxħim. 200 kilo terfaxħom deadliftek? 200 kilo 5 konnaħa. Ma fijie iktar minn 200 kilo. U kan fijie zjed l-alla magna u warfajta fit-taraċ. Kem narfaxħim minn kaxkara. U ma laħiċċar fuq it-taraċ rrit nitlaqa. U tlaqta u nqalbit fuqi. Issa flok biex ma tiġix fuqi. Bistoli ta' 5 spidej, bħal gowler għal spaltijak. U bħajt nitkawix fl-art bruċjaħ. Xudun l-isptar it-tfal bil-lajl. Għattilma jaw għax waġġajt. Ma zon sekonda, kif sabuk? Le, għax jibuni fi xawar, għatħammun nimmessagġa fi xawar dok l-ħajn. Bela, sekonda, xin kienu daw? Kienu xie 11 ta' bil-lajl, jew. Ma xie 11 ta' bil-lajl, inti deċidejt, murt għandel. Kan namela spessi, ju. Għax man kun jirġajdi minn għamil akku, kan namil kollox wahdi. U għaddeċidejt u dal-ħin ma jkun hemm ħadd. U biex ma tiġi fuq il-magna. Bist bħal gowler. Sewa. Fuq neħa minnhom, u ġej fuq spalti. Imma mbagħad kif kienu it-tfal? Le ċampiltilhom u ġew. Ċampiltilhom wara. U sabi sibuni ġa xawar qed titlawx qed ma qed naħu xawir, qed missa ninżil. Nammel li teqgħod tinarik dok il-ħin fejn waġġajt u hekk, uħodun l-isptar. U x'kellek? L-isptar billahi. U mbagħad l-isptar li ma għandek xejn. Għaxħudu l-extrate u ma sibux għada mkisser, imma unbib għajd moġoħ 3 ayyam u mort taqali, għam terapija tajjib, u għalli jinta għalli għall-operazzjoni għalli għandik narf maqtuħ, u tiċrita kbira. U bħed nant professor għallik tittamela malajr, għalli għandik għaddisajn, għatlu li namela privat, bħal ċalfan lira.
€2000. U għamil li 3 toqbeta u ħetili minn ġewwa tajt in-nerf minn hawn għalla xejn tħalleh jista' jinġibet u ma nkunux nistgħu nirranġaw. U issa kif inhi? Illum il-lajbieri korrajt, kultant nammil li naqra meta noqgħod pożizzjoni ħażina. Miraklu li ma ksirtix. Ma nkisritx, imma nqata' n-nerf u ċartet. Bis 5 speedi bħal gowlerek. Li ma kellekx ksuri xi ħaġa partikolarment għall-età tiegħek. Ejwa, żgawr, ejwa, allura sirna noqgħod attent. Il-marra kiddejjem tgħidli toqgħod waħdik billa tkurri qas nindonaw u hekk għax ġieli waqgħid kemm il-darba. Mela, mistoqsija tal-aħħar għandi minn Chris u mbagħad nagħlqu bli trid int insomma. Chris jistaqsik x'tib ta' ikel konti kol meta konti trenja? Kellek xi tib ta' ikel speċifiku, xi xorb speċifiku? Le, illum ħawu jiġi btuħu għajan. Illum nistaġib dawn li joqdu jgħaddu l-kaloriji u jem ma nafx x'inhuma. Ma jemnunejx. Jem ma nafx x'inhuma l-kaloriji. Illum kilt ħafna awlada tnaqqas naqra. Hija normal, u niekel kull ma nsejpu l-ħilu nħobbu. Meta mmorru bufè sena l-ħadd għandna bufè. L-ewwel niekol kull ma nsejpu mbagħad rid nieħu biċċa minn kull pasta li jkun hemm. Jiġifieri, allura li ma għandek tabib li ma għandek zukkor kolli trejt, u għamel li korrat biex M'għandekx zukkor inti? Fil-vazett. Le. Jiġifieri ma għandix da zukkor li jgħidu li ma nistax niekol ħilu, jiġifieri niekol ir-rejt għall-grazzja tal-Alla. U tul il-ġifieri ma meta kont tipprepara ġlieda? Kont tnaqqas mill-ikel, jew iżid mill-ikel, jew iżid xi tip ta' ikel, jew tikol iktar bross, jew tiġiġ. Ħadd ma jemminni kien qabel dik il-ġlieda ta' 10 ram bil-kompressur kien naħdem l-imġar. Bil-kompressur xi ġifieri? Dak il-ġeħħamer li qatta l-blat. Xogħol ibes jiġifieri, u kien ngħidli moqdu ħammur nitla' fuq dik l-olja niġri ġirja qabel nibda x-xogħol. U kien nagħmel ġirja ta' kwarta qabel nibda nqatta l-blat bil-kompressur. Jiġri kien ta' kastik ngħidulu tal-kastik. Tal-kastik, xogħol tal-kastik. Imma ma nemmenx li dawn li joqdu jagħmlu ħafna dieti u affarijiet ma qatt ma għamil dieta. Il-mara kien tgħidilhom Berto dak kemm idhom bid-dieta sa ma jifxakka. Jiġifieri vera hekk. Jiġifieri ħana tal-aħħar. Li kif tħossok ma nifhimx fil-kaloriji xejn, qatt ma nafx narwim. Nistaġib il-ġim kil-ħadd u tjali kon kell il-mabdil tilim biex il-ma jaqraw xfeħ. U jen kultant il-talvit jiġini jitjib, xemmem ħazajn. Għattifim għanna l-għun kun l-ma ħazin talvit jarrestaw il-gvern. Nala ġifiri l-ma il-gvern ħazajn. Ġifiri li tħassit tiħu, s-saġġarsjoni ħazina, don taf li jħħax nixrobu li kellu l-wiskilla jen. Nibqa' riqet għada fil-ludu ħaj mux ħajamil li tajjeb, għallu il-moderazzjoni tajba f'kollox, ma tagħmel xejn. L-żom bil-lanċ ġifieri. Żom bil-lanċ, taf li jekk kellhom kellek parti u kilt ħafna, l-għada tieħu kemm tgħaddi ħadd pattiju. Dik id-dieta tiegħi. Ġieli kollok ċansek tpoġġi bil-qiegħda u taħseb kemm l-avventura għaddejt f'ħajtek? Tantx naħseb xejn. Le? Le. Ġalni naħseb naqra mill-bira ħallihom. Imma jisa surprise hekk, mbagħad wara noqgħod ngħid ara maċċak jew ma importat għattek li ma ninsanaw nista' nirrexxitaw f'sagħtejn. U meta qatt taħseb bejn il-bira u llum? Hekk x'taħseb minn ħajtek? Ħajti ngħid Alla ħallini jew biex nagħti eżempju żgħażagħ biex jittrenjaw, għax naħseb li training għajni ħafna. Li tkun sportej ġifieri, iżommok anke mentalment. Mentalment iżommok żgħira qas tkun taf. Dik taħseb l-ikbar missjoni tiegħek kienet? Naħseb li it-training iżommok żgħażugħ mentalment. U taħseb li l-missjoni tiegħek hija li tagħti eżempju liż-żgħażagħ biex jaqbdu l-istess triq tiegħek. Żgħaż li it-training laqas irridim joħdoh kif kien noħdu jen li tkun qisik Alla tiegħek it-training biss li żżommu biex iżżomm saħtik tagħmel darbtejn li tebġimha
li z-Zumdan, għana għalik ċajta vera oħra ta' kien naħdem Salina Bay Night Porter u kint fissat fis-70s fuq il-Boxing Day moħħi ħawdin fuq il-Boxing qabel kint immur Night Porter, kint immur nagħmel nofsija punching bag, nofsija ħabel u PT minn kull kwalità. U qed nippassiġġa Salina Bay Hotel għax kint Night Porter, u ġenglis fuq qed nippassiġġa waħdi u naħseb fil-boxing. Għalli boxo match, għattu sometimes one in Malta jen, għalli boxo match, safarina. Iri għawak minn ikun iffissat moħħu dajjem jaħseb fuq għek. Ma nishtaq li jkunu għek jani, ma li titrenja biex iżum saħtik jew. Iżum, training narġanajda mentalment iżum mużazoħ. Anki fil-mentik. Ma l-fat li kont daqsek id-determinat fuqa. Hija xaġa li toġbok dwarek? Ejwa, ma nsibxan ħaġex fl-spare time tijak tamlu jkellik mura għax-xogħol jew. Li kollok terġa' tgħix mill-bidu l-istess triq taqbad? Illum ngħid kif kelli ħila nkun boxer jen naruwa xaħu ġibsa bosta biex titlaq qedem in-nies tiġġieli. Illum sirt naruwa li kienet xi ħaġa kbira. Ġieli ma nafx kien nasal x'narġa'. Għad tifhimni, prandi ġew il-beb kollu jarawk u ta' tisemek kollu għak jibsa nara. X'kien hemm jibsa dwarha? Le għadejk li tkun tista' dok u tista' tmur ħażejn, qed tifhimni? U ma ħdux pjaċir. Niftakar foħra darba kien hawn wieħed. Meta waqgħid ma dak it-Taljanat li waqgħid bil-qiegħda u l-gazzetta. Mazzara daw. Angelo Mazzara. Beni paċ għal-waqgħid soldot tal-karti. Murt ngħidlu. Kien hemm wieħed kien ħabib tiegħi jaqas kemm il-gargur minn naxxar. Għallu li xin waqgħid waqa' miegħek ħassu ħażin hekk. Fuq il-ġu. Kien kontrattor tu raġel gbejri ġifieri. Għalli xin waqgħid waqa' miegħek stirda. Ġifieri kont inkwieta hekk li n-nies. Kien inkwieta għas-supporters, ma jaħdux pjaċejra. Imma ġifieri dejk il-dak tiegħek li llum naħseb kieku kelli biex tipprova tersaq qudiem dawk in-nies naru jibsa fija jisu riskju ngħidlu jen. Ħabba n-nies qed tifhem bil-ħbeb Ma taħseb li għax biżmien il-mentalità tiegħek inbidlet hu? Biżmien iżgur qasirrit nemmen li kont boxer biss li kapaċi titla' ġar-ring ma laqwa boxers li kien hawn qed tifhimni jew hekk. Mela Bert. Minn ħati dawk il-mistoqsijiet kollha, int għandek xi ħaġa tal-aħħar biex tagħlaq? B'eżempju dak li ngħidilhom li meta jiġix naqra ħażejn, dik ġejt warajja darba oħra mmur tajjeb, u meta jiġi naqa' tajba tgħid tara pattilli ta' dik id-darba. Issa tal-lejla ma tħaddem waħilt u ma tkellem xejn ngħid u issa darba oħra jerġa' joħodni u nerġgħu ngħidu xi ħaġa oħra. Jiġifieri daqshekk tittinkwieta, ma jistax ikun toqgħod tinkwita li killu jsir isejri. Grazzi tal-istess studentni u ħadna pjaċir ħafna ngħidu kelma. Mela, li tallimna grazzi tal-iqsad magħna dik l-istorja, dik l-avventura fenomena li b'kif qed tajt int biex tajjina meta nibda naħseb dwar kif seta' jkun qed iħossok waqt li inti ħireġ hemmhekk biex xort żaqek barra l-ewwel darba quddiem il-fruħa tiġġielek ma' xatt li ma tafux. Dik l-esperjenza hija waħda kbira naħseb. Kbira, illum ngħid kif kien kapaċi nasal nagħmel hekk. Kien nagħmel żifna b'dik il-libsa bajda qabel dik il-ġrida ta' xarrawn u hekk. Issa xi ħaġa kif kien nara l-klejdu żmien. Jiġifieri xi ħaġa. U għalina li trejnjajna għandek. Mek kienet sattin id-dar tagħna. Ħarġu mijiet ta' bodybuilders u joħorġu sal-lehom. Illum naqsu l-bodybuilders imma l-wieħed lem. Semmejt l-odrik tew ma rebaħ 4 kompetizzjonijiet barra wara xhurxejn, sar professional u ħal gold medal. Issa ġifieri ġie l-aħħar waħda. Jiri wieħed hemm u rebaħ il-competitions kollha barra minn Malta mhux hawn. Għax l-Belmanna li tirbaħaw irbaħt minn mit bodybuilder u l-tirbaħ barra tkun irbaħt minn għaluf ta' bodybuilders. Dik l-istorja l għadna l-ewwel id-differenza l-hemm minn professional għal amateur. Jew inti tajt jen champion għal Malta. Mbagħad ngħidlek Beres Kotti aħjar minni jew.
Le insemmi li professional tal-Italja. Mhux hekk, il-kuntest huwa differenti. ċampjon ta' Malta, jien ċampjon ta' Malta, għax irbeħ tlieta minn nies li kienna prinċipju dak iż-żmien, imma ta' barra ikun mażul minn 100. Aw għandna 100 klabb mażul minn 100. U barra jkun hemm 1000. Allura għandek minn fantażel li għandek ħatażel li żbeħlaw. Kikol wis kien uħodlu, għas noħodlu dik is-sinjorina. Minn fantażel li ġifieri ħadħol fjur ħafna żied. Dik li rrid ngħid. Mhux hekk. Però li napprezza jiena wkoll bħala xi ħadd li ngħix fi epoka differenti minnkom. Għax intom ma kellkomx l-aċċess kollu li kellna aħna l-edukazzjoni, għall-internet, eċetera, eċetera. Intom il-boxing tal-limtuħ bejnietkom jew forsi kolkom x'taqsmu ma' l-lum juqgħod jgħidik hekk u hekk l-istampi tara kollok iżmek ma kellna xejn nesperimentaw bejnietna nagħtu xulxejn. Eżatt. U nsib ngħidlu mur tajjeb, il-qatni waħda tajba u jgħidli l-qatni jenet li bil-limitazzjonijiet tagħkom ara kemm għamiltu. Jenu Paul Cordona, x'differenza ssib kollox last issib lili qed norrejk meta tlik jien kelli trainer xeħ jgħid oġġimma fuq l-ewwel biex inti tgħallem sawwana li xi ħojjor minn naqra li kien jofet tifhimnej. Xmun kien jiġġieli ta' 10 round l-Awstralja. Kien jgħidli biex nieklu to kienna nieħdu biex kienna x'nieklu nlemmur niġġieldu mhux għallu f'kallum to. Non qed ngħid mit-sanilu jien għax jiġifieri kelli 20 u kellu 80 hu. Meta kien jiġġieli tiġifieri ilu mit-sana. Mela Bert, isma' proset tal-karriera tiegħek tal-boxing. Proset inti jena jekk indu ma nitħattu sa filgħodu ħajja ta' 79 sena. Ma nispiċċaw qatt, għandi stejjer ta' ħajti kollha minn kull kwalità. Dive into a simple health check, body mass index and more for just $19.99. Browns. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klijenti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Mela Bert, ħana l-qwa għallum? Ejju, ma tiġbarx titħaddid fuq hekk ġifieri jena jew qatt ejju. Ekku, mela. Nirringrazzjak ħafna tal-istidinni u dak. Jalla nisibna ħin ninżazaħ dejk jien. Ejju, hemmhekk jużaw bħala terapija to jiġu jgħidu kalma. Social club jisu. Għaddejjajn u hekk jien noħdu jħib kulħadd. Mela, grazzi Berto Camilleri ta' dik it-taħdita tal-li qsab magħna l-istorja ta' ħajtek pratikament. Naħodluk nqawski joħru. Mela, lejja, isu tiegħek. Patreon.com/John Mallija. Jina rakom il-ġimgħa d-dieħla. Saħħit. Grazzi, ċirsa, saħħitna kollha jrid. Ħala ma drok bija Karim. Ja, saħħitni intom ukoll toħodu naqra. Bitkom intervista. Cheers, Bert. Asan rovim dawk. Asan rovim. Cheers, Bert. Cheers, saħħitna kollha jrid għalikom ukoll. Mela, tlaqna.